Mela, insellem il-followers tagħna, illum ħanamlu programm daqsxejn differenti, qegħdin erba' minn dak li mdorrin jarawna. Mi għandi l-Edwin Vassallo, l-lum kandidat indipendenti, u xek Edwin. Għax kulħadd jgħidlek. Eżatt. Sabrina Aġus li hija ġurnalista, ħanitroġuk bħala ġurnalista Sabrina. Sabbat irranġaw daqsxejn introduzzjoni kif tixtiequ intom, jekk tixtiequ tagħmlu xi tibdil fija. U għandi l-Salvu opinjonista. L-enfant terrible. Sewa. U jiena insomma hawn nipprova nġaħġaħ u nagħmel programm. Mela, illum ħandiskutu fuq ħandiskutu fuq ħafna nimmaġina, naħseb ħanaħorġu daqsxejn mis-suġġett, però nipprefer nibdew b'da suġġett fuq il-libertà tal-espressjoni. Tajjeb, u fejn tixtiequ illi tmur din-libertà tal-espressjoni. Bħalissa qisu hawn daqsxejn ħanejtek taħdid, mhux taħdid, qisu hawn daqsxejn bottatura biex is-social media tiġi ħanejtek kontrollata. Tajjeb, u din l-iktar ħaġa li jiena qiegħda tħassibni minn dan kollu, għaliex naħseb il-libertà tal-espressjoni hemmhekk ħadibda titlef daqsxejn mis-saħħa tagħha. Ħanibda bik Salv. Ħanibda bik għal-raġuni li l-ġimgħa l-oħra bdejna għamilna programm miegħek fejn kien hawn sejkel bil-programm tiegħu il-politiku fejn inti kont mistieden. U fil-tallajna TikToks, insomma, u da TikToks kien hemm tista' tgħid min jgħidlek ċuċ, min jgħidlek baħnan, taqra l-messaġġi kollha, u min jibgħatek la u min jibgħatek lem, ħanejtek. Imma inti kif tħossok illi il-medja għandha jew inkella ħanejtek f'dal każ il-gazzetta jew inkella qed jistiednek għandu jikkontrolla u ċertu pereżempju nafhem jgħidlek baħnan naqtaħħa jien, jew inkella jgħidlek ċuċ naqtaħħa, jew x'taħseb inti? Jiena ħanibda minn kombinazzjoni dolodu kont indor il-YouTube, jiena YouTube nara. U daħal isu riklam. Qed nara xi ħaġa, daħal isu riklam. Fuq konferenza bejn tlieta min nies tal-EU u qed jitkellmu fuq DAS u DAM. Hija l-idea li tippruvaw daħlu fl-EU biex jikkontrollaw is-social media. Proset. U minazzjoni, so kienu jafu li ġej hawnhekk il-lejla insomma. U dik kienet konferenza bejn tlieta ta' xellugin kombinazzjoni. U kien hemm waħda għandi kun Irlandiża, Ingliża għax kien Irlandiża bil-fors Ingliża li kien hemm oħra xi Spanjola u l-ieħor il-Malti Saliba u l-ġen. Alex Raġus. Infatti kont hemm il-biera ħdin saret. Ma nafx jiena rajta Il-biera. kombinazzjoni u kexkxuni. Kexkxuni għaliex ħanitkellem mill-esperjenza, mill-istorja, mill-esperjenza ta' ħajti ġifieri. Ma din naħseb konferenza li ġrat barra minn Le, Marta, il-Maps il-bieraħ. L-Excelsior. Le, ma nafx. Ma importax kompli. Kombinazzjoni għaj stumble on it, dawk il-żewġ. Bil-Malti kienet jitkellmu Le, bl-Ingliż. Le, mela mhux Malti, il-bieraħ saret konferenza oħra. Saret hemm li hu. Mela storja oħra. Għaxin nari, dija tindurek u daħlet dijek speċi u għattisa naraw ma li rajt u jena li kexkixni li kibdew jitkellmu tinduna li daw kienu soċjalisti dejjem iffissati bħal faxxisti biex jikkontrollaw l-espressjoni. Hemm bżonn nirregolarizzaw, hemm bżonn għaliex għax daw in-nies ma jemnux l-edukazzjoni, daw in-nies jemnu fil-kontroll. Għax ħafna jisqa serializzaw, jiena pereżempju nħoggos dejjem insemmi li l-Partit Nazzista kien jismu il-Partit Soċjalista tal-Ħaddiema, il-faxxiżmu beda mis-soċjaliżmu. Għali, u xi tfisser ġifieri? Ifisser li it-full circle il-faxxisti u s-soċjalisti Madonna they touch. Jaħdmu flimkien. M'għandekx ġifieri meta tħares lej il-faxxiżmu tas-South America ngħidlu jien dak l-ar faxxiżmu bħalma kien Somoza daw in-nies hekk. U meta tara pereżempju ħankun kattiv x'kien hawn Malta pereżempju fis-sebgħinijiet għadni niftakar ix-xandir bis-soldati għassa jien jippassiġġaw ġiżmu. Fimt? Affett tkun tara fuq it-televiżjon fuq is-South America tinduna kemm daw iż-żewġ
estremi suppost. Li fil-fatt mu estremi xej, dawn huma the two sides of the same coin, sfortunatament, ġifieri. U jiena nibbeżżani ħafna għax illum id-daqqa tas-soċjaliżmu qisha ġifieri. U soċjaliżmu qiegħed ipinġi lilna il-datijajta, datix kasu ħalli issa ta' x'nagħmel is-soċjaliżmu bħalissa, is-soċjaliżmu qed ipinġi lil kull minnu bħali li tgħid il-verità, għax int faxxist. Faċli tagħmel timbru, ignorant kollok, u kemm int baqru u kemm int ġismu, jiena dejjem ngħid l-istess ħaġa. Ma taqbilx miegħi, tajjeb anzi jiena ngħid ħalli l-bibien miftuħin beraħ. L-argument għandu jkun mhux li naqlaq in-nies, anke kien nies huma ċwieċ, anke kien nies ma jaqblux miegħi, għallem l-edukazzjoni ġel in-nies jitgħallmu jargumentaw. Jekk inti n-nies kapaċi argument u jisaw moħħu, m'għandek bżonn naċ-ċensura, dejjem kont kontri ċensura. Minti qed tgħid jekk in-nies jafu jargumentaw. Naħseb irridu mmorru pass lura ma' qabel, irridu nifhmu x'inhi meta qed ngħidu l-libertà tal-espressjoni. Jiena favur il-libertà tal-espressjoni, imma dix qed infissru biha meta ngħidu l-libertà tal-espressjoni. Qed ngħidu li wieħed jista' jiftaħ blog u jista' jarma jagħmel attakki personali, n-nies imorru fuq social media. Attakki personali, ma niddejjax, ma mhux ignorant kollok, għax ignorant kollok ma tfisser xejn. Fimti ngħidlek. Ma tfisser xejn, ma tfisser imma qed turi ħafna. Jiġifieri min qed jikteb jekk jiena qed ngħidlek ignorant kollok imbeċilli u ħafna tajjir. Fil-verità x'tallim qed tieħu, x'qed tirrappreżenta. U mbagħad u xi ħsieb qed taqsam, jiġifieri jekk inti qed taqsam ħsieb mhux qed nippretendi li jkun Freud, tifhimniex ħażin, imma nippretendi li jekk jien ma naqbilx miegħek bħala Salvu Mallija, m'għandix għalfej ngħidlek imma ngħidlek jiena li tajjar ma ddejaqniex li tajjar. Imma niftakru il-libertà tal-espressjoni waslet anke l-suwiċidji. Jiġifieri fejn ħanaqtaw linja, ġifieri jiena hemmhekk li tbeżżani. Ħanajlek il-linja tinqata' trid, l-linja tinqata' li jiena li hija pereżempju, jiena kieku kelli niċċensura, immin jgħid ignorant kollok. Hemmhekk kejfa, hemmhekk għandi nimmaġina li għandu jkun hemm xi ħadd. Li min jgħid li inti ignorant kollok, għandu jkun hemm aġenzija, iċċempillu, isma' importanti spjegalna eżattament xi tgħid biha ignorant kollok, għax inti ma xejn. U hemmhekk huwa hemm tisir ħsara. Imma inti qed titkellem fuq il-pjattaformi. Jiġifieri mhux il-politiku, mhux il-leġislatur, mhux Le jiena naħseb kull leġislatur irid ħanajdlek, il-mument li bniedem ċensuraħ, x'qed tagħmel? Qed tittieħ portiera biex inħeba warajha, għax jiena ma nafx x'inhu jaħseb da. Jiena rrid nkun naf x'qed jaħseb da. Dan irdu jitkellem eżattament x'inhu u x'jaħseb. Jiena pereżempju kulħadd jaf kif naħsebha sewwa, imma jiena għalija n-nies li jagħmlu l-ħsara, dak li jagħmel ħsara huwa n-nies l-ignorant għax dispjaċini, ħawal kemm irid minn kulħadd, ma jiena minn bniedem jipprova jirribatti argument billi għaddi għax inti ignorant kollok. Dak qed jagħmel l-ħsara għax apparti li mwad jagħmel ebda ġid u mwad jirribatti ebda argument, qed ixerret l-idea tal-ignorant lil-nies. Jitkellmu. Imma l-pjattaforma għandha tiċċensuraħ il-dan jew tħallih, jiena fil-firma tiegħi għandi nħallih. Imma inti fil-firma tiegħek għandi niċċensuraħ, nħallih jgħid. Mhux tiċċensuraħ. Neħkew il-komment? Le, jew ħalliju l-komment. Jiena ngħid li nagħmlu tant xisimha ma' boards u mbarazzjek, għandu jkun hemm aġenzija. Għal-mem aġenzija set, għal-mem aġenzija biex teduka n-nies. Imma jagħmel għal-gvern, jew kal-ġew. Jagħmel anybody, saħal għal-gvern. Li da kera xa tikteb, isment ignorant kollha ġempillu, għeddu ma sibi, importanti spjegali. U kemm bżonn edukaw il-da. Qed tinsa fatturi imma salfe ħafna minnhom ikunu fake profiles da vera ċempillu. Jiena naħseb, jiena qed nieħu pjaċir nisma' u qed nieħu pjaċir inkun l-ewwel darba f'ħajti miegħek. Jiena kuntenta biex nirraqli għalaqtlu ħalqu. Storja! Di għandha titniżel fis-storja. Le, ma laqtlek. Id-diskussjoni sabiħa. Meta wieħed jaħseb u jgħin l-udjanza taħseb. Jiena din bissa għandi f'moħħi
Jien meta qed nitkellem x'imkien u anke issa għandi responsabilità li ntalla programm fuq stazzjon ieħor. Mill-ewwel semmejtu x'taħseb għax l-idea hija isma' toqdux fuq li qegħdin ngħidu aħna. Aħna maħniex naħsbu għalikom, aħna qegħdin ngħidu x'naħsbu. Imma ma jfissirx aħna awtorità fuq il-ħseb tagħkom, illa li huwa dritt fundamentali li l-bniedem jaħseb, huwa dritt fundamentali li l-bniedem ikollu dritt tal-espressjoni tiegħu, id-dritt tal-kelma tiegħu, imma ħafna drabi li qed jiġri f'din id-dinja mhux Malta biss li id-dritt tal-espressjoni u iktar tal-ħsieb qed jitnaqru. U għandna ħakkiema ġodda, għandna ħakkiema. Jien niftakrek Salf tagħmel programm sabiħ fuq nsejt li ma stazzjon kien fuq tal-istorja u kif kont tirrakkonta l-istorja ħadd ma kien jirrakkonta bħalek. Kulħadd għadu jimmiss jaħseb. Ja, għandek raġun. Anke huwa qafuli. Għaliex kien hemm komunikattiva sabiħa. Imma dik il-komunikattiva hija r-riżultat ta' ħsieb. Issa, għandna ħakkiema ġdida fid-dinja u anke f'pajjiżna. L-ewwel, ħanaqbes għal ħaġa oħra. Il-libertà tfisser mhux tagħmel li trid. Il-libertà tfisser responsabilità. Ekku, eżatt. Bħal l-imħabba tfisser responsabilità. L-imħabba ma tfissirx uża armi. L-imħabba tfisser jekk jiena nħobbok jirresponsabbli għalik. Jekk jiena ġejt f'dan il-programm, jien ma ġejtx biex ngħid li rrid. Jien ġejt biex inkun responsabbli ta' dak li se ngħid. Waħda. It-tieni. Niġu lura l-ħakkiema. Il-ħakkiema mill-ideja ta' elitizmu, egoizmu, indifferenza, irridu jaħkmu u ma jħallukx taħseb. U allura dan it-totalitarizmu, din il-ħakma tal-ħsieb, qed iġġel bil-mezzi tax-xandir. Issa aħna f'Malta għandna mezzi tax-xandir limitati li ġew ikkappaġġjati, li ġew maħkuma, alright, jiġifieri. Il-kastija, Jiġifieri jiena Salvu għetta minn fuq din il-mejda, meta kont hawnhekk impoġġu bil-qiegħda u nagħmlu programmi ma' Mario. Jiġifieri f'Malta aħna għandna, ara l-ironija ta' fejn suppost ix-xandir indipendenti, il-medja indipendenti hija pilastru ewlieni għat-tisħiħ tad-demokrazija. Meta aħna suppost il-gazzetti indipendenti bit-television stations indipendenti anka tal-partiti. Ma ġara xejn. Hemm huma pilastru għax bejniethom jibbilanċjaw għad-demokrazija. Mela meta dawn suppost huma autonomi, iwa dawn ma jmorru xiftehmu bejniethom u jagħmlu association agreement li għad serdaw jiftehmu u jiktbu fuq karta u jiffirmaw l-association agreement Salf u din jiftehmu ġifieri it-Times of Malta, l-Independent, il-Malta Today, il-medja tal-Partit Nazzjonalista, il-medja tal-Partit Laburista u tal-Workers Union. Iftħu fuq il-Google, u jekk inti il-Mario, il-computer tiegħek jaqbad mal-iskrin, tista' tallalhom min irid jidħol Media Malta, Media Association Agreement, u din kienet ħabbrita il-Love in Malta, imbagħad wara kien hemm artiklu wkoll fuq tat-Times of Malta. Il-Times of Malta wkoll kitbet fuqhom biex jirratifikaw, biex jibbilanċjaw, biex jaraw kif iżelġuha li qegħdin jagħmlu xi ħaġa demokratikament qalu għatax qalu Salf. Ma kellhomx il-mistħija u l-ardir dawn. Qalu din hija xi ħaġa biss għall-organizzazzjoni tal-media houses. Imma dan il-ftehim mhux sa joħnoq il-newsrooms, imma x'ġara f'Malta mela. Mela f'Malta aħna għandna il-gvern jagħti l-flows bir-riklami lill-media houses. Il-media houses ftehmu bejniethom li jaħdmu fl-imkien biex ikollhom iktar fondi. Jaraw kif jaħdu iktar fondi. Minant l-istess gvern, minant l-istess Unjoni Ewropea u l-big businesses. Din mhux qed ngħidha jien ta'. Din
Miktuba salf, miktuba. Idħol Google issa u ssiba miktuba. Din hija r-raġuni għaliex Sewa, ma naqbil jiġifieri- assolutament li jiġu finanzjat il-partit. Issa, issa, dawk affarijiet oħra, ejn nitkellmu fuq fatti. Li qed nitkellem jien huwa fatt. Mela dan biex tara f'Malta kemm għandna ħakma tal-aħbarijiet. Ekku. Mela x'jaraw in-nies hemm barra, jekk mhux fuq stazzjon bħal da, jew oħrajn żgħar, indipendenti u vera autonomi, mela l-aħbar hemm barra li qed tasal għand in-nies, mija autonoma xejn, mija indipendenti xejn, waħda. It-tieni. Illum il-ġurnata f'dan l-Association Agreement daħlu il-medja taż-żewġ partiti politiċi. Anka l-medja tal-Partit Nazzjonalista li suppost qiegħed f'konfront biex ikun oppożizzjoni għall-gvern, imma dan bliema moħħ demokratiku, indipendenti, autonomu jidħol Mhux jgħid propja l-agreement ġifieri li jgħid li għandhom filtering l-aħbarijiet xiex. sakemm qed nitkellem. Ġifieri, inti Sakemm qed qed nitkellem, mara, ħansibulek issa. M'hemmx freedom of speech bejn dawn l-organizzazzjonijiet. Ma Ġifieri dak- jippermettux freedom of speech dawn l-organizzazzjonijiet. Imma- Filtering qed ngħidu Filtering. Filtering. U inti Media, inti qed xi ħaġa oħra ġifieri li qed jgħid Ħaq fiċċa, ħalli I- saqsi. illi min għandu mikrofonu qudiemu, minu preżentatur, minu podcaster, għandu ikun ta' eżempju. Illi naħseb din jien bħala ex-xandara, nara li tlifnija, ma nafx kif tara Salvu. Naf li nżbukkat u tgħid li trid, imma taħseb illi għandu jkun hemm ċertu responsabbiltà. ħanajlek, jina l-lum naf li d-dinja, mux Malta biss, l-lum l-aħbarijiet huma kollha Huma ċiklun. kuħat prezenza. Skont l-aġenda tiegħu. skont l-aġenda Kuħat l-aġenda, Ekku, kuħat ekku. l-aġenda tiegħu. Li mhix ħaġa, imma jien naħseb li l-problema ġejja. Mill-fuqnet jien naħseb l-ikbar problema pereżempju jiġi mill-edukazzjoni, mill-università. Għax l-università llum ma jgħalmux kif għandek taħseb. Imma x'għandek taħseb, rajni għaw fl-Ewropa dal-aħħar pereżempju, kulħadd plazmat mill-professuri, mill-universitajiet. Kulħadd plazmat jaħseb l-istess ħaġa, kulħadd ma għallemx għandu jaħseb u mhux kif jaħseb. Naturalment, dik hija il-problema minn fuq net, ġifieri sewa, then it trickles down to għax imbagħad again naħseb jiena naħseb raġuni anka ekonomika pereżempju għaliex sar dal-ftehim li ma qatt ma smajt fuq, jiena ma tantx insegwi lokalment. Ħallim l-lura pass lura għal-social media. Ġifieri, inti Sabrina, taħseb li pjattaforma għandha tikkontrolla il-messaġġi li jitħallew fuq il-videos li kon jintafaw għandha jew m'għandix tikkontrolla? Ħalli jien sakemm Sabrina tara u tista' titkellem. Ħalli jien sibtilha l-post tal-Love in Malta. Issa Sabrina, jiena kont sa niġi għal dak li kien qed jgħid l-ewwel Salvu. Salvu għandu ħsieb li sentimentalment jagħmel raġun. Għax bħal Salvu jien ukoll, meta nidħlu fil-pjazza tal-Facebook, il-pjazza virtuali, fejn fil-pjazza qabel kienu jwadbu l-ġebel il-xurxejn għax kienu hemm il-ġebel, illum il-pjazza huma vojta minn nies, il-Facebook sar il-pjazza, u n-nies iwadbu l-ġebel li jenna li naħsbu li nitkellmu. Il-fatt anke l-meetings naqsu ħafna. Sawa mhux hekk. Jien għamilt video dal-għodu raw 15,000 ruħ jgħidli. Mela imma issa missieri kien jgħidli la tmur għall-gwerra ma tix tibża li tmut. Ma issa se jkun hemm min ħajajrek. Imma joqgħdu attenti. Li ma arawhom. Li ma jmurx issa bl-intenzjonijiet kollha tajba li aħna ma nħallux min jgħidilna ignorant. Nispiċċaw ikun hemm xi ħadd fisem il-gvern, fisem il-big boss, fisem l-awtoritajiet il-kbar. Jibda jagħlaq ħal in-nies bl-intenzjoni tajba li kien qed jgħid Salvu jgħidu xandara oħrajn biex ma nħallux il-min jgħajar ignorant jew ċuċ jew ibla jew kollok ċajt kollok kemmint li għandhom raġuni valida. Imma ma tiġ minħabba dik ir-raġuni valida. Il-awtoritajiet, il-gvernijiet, l-istat jaqbad dik ir-raġuni u biex għalih innifsu joħloq iktar awtorità tiġa milli għandu għax illum l-istat
ma tistax titkellem kontra tiegħu ta'. Noħol Hitler aħna stess. Aħna niftaħru li aħna demokrazija. U kif qedtilkom jien, il-gazzetti diġà mhumiex liberi. Jiena ma jikkwotawniex. Jiena ma jirrapportawnix. Jiena ma neżistix jekk mhux biex jirredukalawni, għax jiena ngħid nisrani fil-politika. Ma qas jidħu bija ma cancel culture. Din hija issa ma rridux nagħtuhom iktar għodda Sabrina lil dawn il-gazzetti lill-istat li tiġa kapaċi jaqtak inti kellek programm. Ma ġobx il-min kien qiegħed lill mallem l-istat u waqqaflek il-programm. Sawa aħna kanna kampanja tal-Parlament Ewropew, mhux tal-mistħija, bl-awtorità elettorali b'kollox u tal-broadcasting, l-Broadcasting Authority, mhux l-awtorità, il-Broadcasting Authority f'dan il-pajjiż fl-2024 id-dibattitu ma kienx jeżisti. Jiġifieri id-dibattitu għaliex aħna konna numru ta' kandidati indipendenti 4 minuti li kieku ma jeżistix il-Facebook. Ħadd ma kien jkun jaf minn aħna. Fejn il-libertà tal-espressjoni? Issa, żewġ rappreżentanti minn kull partit politiku qiegħed f'din l-awtorità. Mela l-Partit Nazzjonalista li jiena nemmen fih meta kien iġġieled għal pluralizmu f'dan il-pajjiż, fetaħ stazzjon tat-television, meta tala fil-gvern Edifen Akadami raliku. Illum, l-istess partit li ġġielet għal pluralizmu fi żmien Mintov, mhux iġġielet għal pluralizmu llum. Illum jekk jiġu kampanja elettorali, iż-żewġ partiti l-kbar għandhom il-monopolju tad-diskussjoni. Għallu indipendenti jew partiti żgħar ma jissemmew imkien. Dawn il-televisions tagħhom. Mela allura minnu ħakkim jibqa' ħakkim. Issa ejja noqogħdu attenti salv. Li ma jmux biex jien ma jajarni ħattibla, ma jajarni ħattirjorant, nibda nitlob lill-awtoritajiet hemm fuq. Isma' ħalqu elda. Lejna, jiena ma. Għax inkella nibda. Alright, ikkoreġġi. Imma inti Salvu. Int għandek raġun. Għal-murnies għax lejli jistaj. Imma isma, l-autoritajiet ejja ngħidu gvern. Ikun min ikun il-partit politiku fil-gvern. Mhux veru jimportaħ li jgħallem lin-nies. Le. Laqqas l-edukazzjoni li tgħallem lin-nies. F'Malta għadha kemm ħarġet, min issa noħroġ mis-suġġett, f'Malta għadha kemm ħarġet l-aħbar mill-Eurostat. Li fil-waqt li Malta tonfoq hija waħda mill-iktar pajjiżi fl-Unjoni Ewropea, aħbar sabiħa. L-iktar li wieħed mill-iktar pajjiżi li nonfqu flus fl-edukazzjoni. Imma sa frattant, we have the least educated population. Għal kif tridna nirbħu l-kwalità f'dal-pajjiż? Illa lix biex tirbaħ il-kwalità f'dal-pajjiż, it's all about knowledge. Knowledge based. Allura, inti għettejt, ħana l-qowad, inti għettejt. Ġrajna dawra Inti għettejt li l-kommenti għandhom jitħallew skont il-pjattaforma bil-libertà tagħha, skont il-pjattaforma għandha policy tagħha, però żgur il m'għandux ikun hemm il-gvern. Għandhom ikun hemm il-liġijiet tal-libelli. Dejjem imma jissaħħu b'tali mod. Li jekk jien għedwin vassal l-offendejt il-Mario, jew jien għedwin vassal l-offendejt il-Salvu, mallija, għallu ma Salvu jistaj fittex lili. Għallu fil-qorti. Imma ma rridx nibqaw indaħlu, ma nistawx nibqaw indaħlu l-istat jiddefendina. L-istat san għamlu, l-istat san toħ b'saħħa kbira. Tiġa għandu ħafna, tiġa id-dieħlin liġijiet kontra l-espressjoni tal-kelma, fisem l-ugwaljanza, fisem l-ekkim sajħa drittijiet ċivili. Dawn id-drittijiet, meta tisimaw liġijiet, meta tisimaw ħirġin liġijiet, meta tisimaw ħirġin liġijiet biex nsaħħu l-ugwaljanza, dawk il-gvern ikun ijiet jurina d-debba u jqabżinna l-ħmara. Dawk kollha liġijiet li jintużaw kontra il-vera libertà, il-vera ugwaljanza. Mhumiex vera. Salf, ġifieri, mela issa, Edwin fimnijak u naħseb il-punt tagħmlu xahar, ġifieri fimnija. Salf, inti qed li jisek tixtieq awtorità ħanejtek li tkun watchdog fuq dak. Mhux awtorità, jien ngħid, dit tkun xi ħaġa edukattiva tagħmel mhux imma hawnhekk miżjed. Jien qed ngħid iħassar hekk tara jekk hemm xi ħadd li jkun hemm aġenzija li tara xi ħadd miskin
li għajt inti ignorant kollok. Tajt miskin danna bżon edukaw. Mux li tamillu xi ċensura, li ħalla ħajitkellem, nkellem nkunu faqat l-ignorant. Sadak salvu. Imma- Salvu, dawk min jgħajat ignorant ikun qed jgħidek fisem partit politiku ta' biex jgħajru U xinu, il-moment li daw in-nies li għaddu l-ek inti ignorant kollok tal-ilhom ħalqhom, xinu jiġri? Qed stampa falsa. Ejja mhux. Qed stampa falsa, awtomatikament ġifieri, ħallihom. Ma jena najt għandu jkun hemm xaħat qalbu tajba, jena għandu xaħat privat, qalbu tajba, li il-ġit il-poplu Malti. U meta jisma xaħat jgħid għax inti ignorant kwa, jisma sibi. Lew net ignorant kollok Malti ħażin dak ta'. U t-tini net, qabel binem tajdlu ignorant kollok. Tista' tajdli għaliex qed tajdlu hekk. Għal-ġit tiegħu, mhux għal. Imma Salvo, mbagħad. Ħansemmi ħaġa ma semmejni issa aħna. Għax semmejt il-xismu inti li għamlu lek libellu, ma ninsewx il-defni Karwana Galizza, kif kienu żalmuha, kif kienu għal ħalqa, bil-garnish jiżu bil-nej kollu ġifieri, ma ninsewhom għadda l-affarijiet. Sewwa, daw in-nies l-ewwel ippruvaw bil-qrati, mbagħad ma twaslux bil-qrati, waslu għal affarijiet oħra, Ġifieri dak hu l-periklu kbir li hawn, dan huwa periklu, jien ma nistennix li jerġa' ssir bomba, għaliex għax dak kien żball kbir, dak kien hemm xaddaru mal-ħajt ħafna, dak kien hemm nuqqas ta' ftehim jiena ngħid bej il-konġurati, għax jien hekk ngħid li il-konġurati kien hemm nuqqas ta' ftehim bejnietom, kien hemm minnhom iktar żgħuna, minħaseb li huwa xi Alla għandu ħafna flus forsi, jien naf għax għandu poter, ma nafx xiex, u żbalja. Imma dak kien żball. Illum dak l-isbal diffiċli jżax għadin fl-Ewropa, x'kieku għadna mhux għadin fl-Ewropa, kieku ili mejjed jien dejjem ngħidha di. Għax kieku jaf kemm ilhom laqatluni għax nitkellem kif nitkellem, ġifieri, Ġifieri jiena ngħid però coming back to x'ismu. Jiena ngħid li qatt m'għandu jkun hemm ċensura, qatt. Laqqas hekk tittajt xi ħaġa kontra, ngħidu li ma taqbix mal-gej. Għaliex m'għandekx tgħid li ma taqbix għax jiena reħndi ngħid lik il-portura sewda ma toġobnix. Fimċin, mandi xejn. Ma xejn ħażin. Jiena naħseb illum għaw minnu b'saħħtu biżejjed. Jekk dak jgħid li ma naqbix, liħor kapaċi. Ġifieri daw mhumiex kapaċi jirrebattu argument. Il-mod kif qabel ma naqbżu fuq qegħdin, ħadan ħanoħorġu bil-fors. Ġifieri il-fatt illi bniedem erek baħnan ċuċ whatever. Issa, ma ħajkun hemm min jiddefendi dak li jiddefendi bħal-argument nidħol jien ngħidlu għal fejn qed tgħidlu baħnan. Ġifieri ma għandek bżonn mhux organika l ħaġa qegħdin ġabbar għal dak, aħna għandna problema kbira ta' edukazzjoni, ta' egoizmu, aħna id-dispeċini ngħidha di jien ġifieri, jiena nafu fiċ-ċert ġifieri li mill-indipendenza l l-affett ma marrux kif xtaqt jien il-qudiem li sirna ħafna aktar qorrief, veru għandna nies li forsi brillaw. Hemm ħafna li minn il-birilla, imma l-ftit, il-maġġoranza ta' hekk tħares lejn l-edukazzjoni, sabena fil-lura marret mhux il-qudiem, meta tara l-kummenti, jien nieħu gost meta jkun hemm kumment kontrija tajjeb, għax ngħidha jiena nieħu gost ħafna għax qed insib argument. Imma jiena meta tispiċċa li nużaw l-iktar forma kera, għax kera jiena kemm ma naħmilix ta' ignorant kollok, li jaqqasi forma tajba ta' Malti di. Biex titkellem hekk tkun ignorant mill-kbar. Allura aħna l-politika tagħna tisreħ fuq da. Imma aħna għandna l-edukazzjoni. Din kbira ta' akkuża kbira li qegħdin nagħmlu issa. Li qiegħda tfalli kuljum ta'. Qiegħda tfalli biex nippreparaw ġenerazzjoni ta' studenti li jsiru rġiel u nisa li kapaċi għada pitada jidħlu fid-dinja tax-xogħol dan il-pajjiż jerfgħu il-fuq. Sewwa hemmhekk qegħdin infallu. Illum għandi dubji u nitkellem ma' għalliema il-koed jekk servizz tajjeb jew le għax fl-iskejjel kbar. Illum kbar ħafna sekondarja il-koed qiegħda sservi biex tħarbat iktar l-istudenti bejniethom. It-tielet dan suġġett ta' diskussjoni ma jfissirx li qed ngħid hekk jien huwa bejn fatti ma meta niltaqa' ma' teachers jgħiduli bistejjel li huma tal-waħx, jiġifieri illum il-kelma libertà aqqas aħna Malmin biex nifhmu xi tfisser. Sewwa l-tfal tajnihom impressjoni li l-ġenituri m'għandhomx sinifikanti u relevanti fil-ħajja tagħhom għax għaddejna liġijiet li tfal saru jaħsbu. Ma skużi ma veru ta' inti meta jkollok skużi, meta għandek koppja li għax tixtri dar
taqbad it-tfal tagħha għadhom jitwildu, dil-mara taħroġ mill-isptar bil-bejbi f'idejha. Tmur issib mara ma tafix. U t-tiela biex toħod l-ħsibajja xi tmur taħdem. Wasalna f'dik l-estremità. Illum il-ġenituri m'għadhomx rabbu l-uliet. Veru jew mhux veru. Għaliex? Għax aħna qalulna li affordability. Illum biex tixtri id-dar biex it-tfal tiegħek tista' tihom dak li għandhom bżonn. Iridu bil-fors jaħdmu tnej. Dik hija il-kolonna tas-soċjetà. Kissirnija l-familja. Kissirnija. Sabrina, mela. Sabrina, inti fuq dak li kont qed ngħid l-ewwel fuq il-messaġġi li jkunu fuq is-social media. Tajjeb, issa salvu qisu qed jgħid isma' hemm bżonn ta' xi ħaġa ħanejtek qisu tirregola ħanejtek. Le, jiena rrid xi ħadd jaħal il-daw in-nies imsik. U jrid illi Ħana fem għaddi. Għax għadna Jiena ma rridx aktar ġataj dawn jorant kollok nagħmellek xi simha. -1. Nagħmellek waħħallek. Nakkallu Le, ħalliħ jgħidha. Imma għandu jkun hemm xi ħadd għendu jiena arbitni. Oraklu. Arbitni sabħalu Fader Marcelli jagħti dik NGO. Biħobb il-Malti. Il-Maltin, nisma' sibha, nisma'. Ġifieri jiktiblu messaġġ jiswilu ta' Xi ħaġa li supposta tissir fl-iskejjel li supposta tissir fl-iskejjel fit-tfal. Ma mhux qed issir. Mhux l-awtoritajiet. Kompli miegħek fuq di, għax inti għat l-edukazzjoni sejra lura. Jiena mhux hekk ngħid. Jien ngħid li l-edukazzjoni saret skizofrenika, għasta fejn fejn sejra. Mhux Malta biss ta'. Mejna barra. Maħna minn Aħna tagħna nitkeb biex le, għax dik oħra. Aħna għandna problema u Malta, ħlif fuq tagħna ma nitkellmux. Madonna alla l-Ukrajina, l-Izrael, jinnna f'terremoti. L-Amerika. Xej. Aħna nitkellmu kemm żied il-paga, u l-budget, u l-partit, biss. Għax aħna poplu egoist. U dik il-bażi, għax ista I think l-argument kollu għada. Dik il-bażi ta' kollu. Aħna poplu egoist, jinteressana biss minn da li nista' nakkwista jien. Li nista' mhux il-pajjiż. Tal-aħħar kont qiegħed wieħed f'parti. Ġew wieħed għalli kellek raġun dan nofsu fissa kelli raġun ta' nitkellem hekk għalli mela għandina business sejjer tajjeb għalli kellna dar qed nikruha. Għalli qegħdin sejrin tajjeb. Għalli allura mhux niklaqwa. Sabrina. Forsi kien naqaf is-sakra da, imma dik il-kuxjenza vino veritas jgħid Ekku. Sabrina, x'taħseb fuq dik li kont ngħid qabel, ġifieri x'taħseb illi l-messaġġi għandna ħanejt l-istess domanda li wkoll. Li għandu jkollna watchdog tipo l-awtoritajiet jew inħallu ħaġa organik jew inkella l-pjattaformi jirregolaw f'dal każ xi jkun qed jintqal il-policies tagħhom jagħmluhom huma pjattaformi. Jena nibdew minna u ma naqbilx li f'daw l-affarijiet għandu jizzattat l-istat. Naħseb biżejjed qiegħed f'affarijiet ġifieri U lanqas inżattuh. Ma naħsibx li huwa postu, però bħala persuna li tkun fuq social media u tkun qed tiskuroli għax hekk noqgħod naħseb ngħid imma daw in-nies li jibdew jiktbu dal-kummenti dal-kliem ħażin ngħid ma jirrealizzawx illi daw ħajrawhom ħaddieħor jew jistgħu jarawhom it-tfal. Dik hija problema kbira. Issa, jekk inti xandar, jekk inti owner ta' pjattaforma x'inhi, nemmen li għandek obbligu illi b'xi mod tirregola u teduka lill-udjenza tiegħek. Issa, mhux qed ngħid illi teduka permezz ta' ċensura, imma jekk inti bniedem kemm il-darba ħalla ċertu kummenti, nemmen li għandek ti fuq TikTok li kien hemm li kien hemm salvu mallija. Kummenti li kienu kien hemm fejn ħassar għax kien hemm ħafna. Kienu disgustanti il-kummenti. Ekku, 100%. Disgustanti imma Però xiex rali jimma taħriġ mal-nazzjonalisti li għalla kont miġnun biżejjed biex imma dak iż-żmien kont nipprovani naqgħod ma' xi ħadd biex jismu. Mela jiena spiċċajt, jien kont nitfa' mhux politika tagħdi. Dak iż-żmien kont nitfa' pereżempju nagħmel il-pitturi insomma, kont nagħmel graphics nudi pereżempju hekk. Naf daqqa waħda beda jibgħat jgħidli il-Facebook. Li daw ma jaqblux mal-policy tiegħu. U sena u spiċċa ġifieri għalaqu li tliet ġimgħat. Kien hemm xi ħadd qed jirrapporta. Jiena ċert li dik kienet ġeja minn Malta. Għaliex għax jiena kontx bajt nara affarijiet bħal dawn fuq Facebook. Jo jibgħat ktib xi ħaġa jgħid ma taqbilx ma'
Ma titina raġuni. Ġifieri, iċ-ċensura at any level Diġà teżist. diġà u hija ħażina at any level għax tista' tiġi Fil-Facebook. manipulata. ħallen daħluwa, Però bħala xandar issa qed nitkellem min qiegħed wara l-mikrofonu u jippretendi li jifhem ħafna jew li hu preżentatur huwa tajjeb tista' taħseb li int li trid. Però għandek responsabilta illi teduka. Issa, naħseb jien l-inqas ħaġa li nistgħu nagħmlu għax-xandara qed nitkellem podcaster sejħilhom li trid, right? Illi tħeġġeġ lil min qed isegwik jikkummenta b'mod kostruttiv. Ġifieri irridu immorru irrigressajna ħafna f'dawn l-affarijiet, ġifieri hemm bżonn illi aħna najdu l-segwaċi tagħna x'qed nippretendu minn għandhom. Għax li tiktib li imbeċilli jien imma jiena se kont qed ngħidlek segwejthom ta' Salvu, se jingħu Salvu. Forsi. Hemm disajn komment u iktar. Ma naqbilx kollox ma' Salvu. Imma li tgħidlu imbeċilli, ignorant u tajru kliem ħażin. Bir-rispett kollu, minnu propju l-ignorant, qed tifhem? So, ir-responsabilità u dik il-problema li m'hemmx regolarizzazzjoni anka fuq daw. Ma regolarizzazzjoni. Regolarizzazzjoni mhux mill-istat qed ngħid. Min ħajregola ma? Ifhimni, għandek il-Broadcasting Authority li hija. Ma tidħolx fuq il-social media. Jibba nafta l-ħadd. Le, imma jiena qed nitkellem fuq programmi fuq social media. Mill-li ndaħħal jiena nippreferi. Mhux social media. Jien nippreferi naqla daqtajn jien, nippreferi naqla tajjir u ma nibblokjax nies milli noqgħod nikrop biex inġiel l-istat u jizbiex l-istat. Le, jena mux għettajt jena Sabrina mux għettajt l-istat imma taħseb li daqsek diffiċli li jkun hemm xi ministru li jfettillu jekk noqgħod nikrop jien, tokkrop int, jokrob Salvu u jokorbu għax l-oħra. Sawa li jipprova jgħid jien sana mill-liġi biex niddefendi u naraw li nagħmlu u dan ikun qiegħed jagħmel imma biex jiddefendi lilu nnifsu minflok jiddefendi lili jieħu l-iskuża tiegħi biex jiddefendi lilu. Jien nippreferi naqla daqtajn jien għax il-libertà. Il-problema ma mhijiex il-libertà tal-espressjoni ta' il-problema hija l-edukazzjoni. Imma Iva, esku, dik il-problema. Aħna tnejdu fuq ir-rinforzi, kif ħad inforza? Ħad inforza jew ħadħalliha organik? Ma għax jgħidulek buffu, għax jgħidulek ignorant. Tista' ma tkunx għalik jekk jgħidulek buffu. Jekk inteħriġ tal-pubbliku, tistenni għal hekk ma tistenni daqla dawn l-affarijiet. Issa tistenni li kont jgħidulek l-ollu kemm inġenju. Issa, inti għandek, issa ejja ħammorru fil-prattika. Inti, dana, inti l-lele biex najdu għek. Inti għandek da, biex il-telespettaturi, mela fil-mustanixelu, fil-Facebook, jien jek Salvu Mallija għalli ignorant, nista nidħol taħt il-profil ta' Salvu Mallija u nagħmel blok. Mela jiena darba kien hemm min tani pari. Edwin għandek ħafna qegħdin jajruk. U kellu raġun. Ġieli blokkajt nies. Għalli, isma' dak bħal-ħaxix ħażin. Għalli jekk int għandek għal-ħaxix ħażin mhux taqta' għax il-ħaxix ħażin ħajamillek sara lil dak li ħadd iżreja u li tħatħawel il-ħaxix it-tajjeb. Għandu raġun. Imma mhux dejjem il-ħaxix ħażin mill-għalqa iva mur naqta u naħartu. Imma mhux dejjem iblokkjajt il-minajarni. Għax jiena nipprova ngħid li r-responsabilità tiegħi anke jiena bħala politiku nifhem li għandi wkoll ir-responsabilità ta' għalliem, għax dal-pajjiż kemm sandum nkisru fih. Meta sa nippruvaw naqduh u meta sa nippruvaw intellawh il fuq. Allura billi ngħid jekk Salvu Mallija li għajarni ignorant, jekk ħan niblokkjah, hekk ħajibqa'. Allura ejja nħallih ftit. U jiena ġeli, kien hemm persuna waħda, iva, qalt li inti ignorant, qalt li xi ħaġa hekk, f'xi kliem ieħor. Għattila grazzi tal-komment, jenek najdilom, meta kolli ċans nikfem. Grazzi tal-komment. Emma jien namlilom grazzi tal-komment. Jiġifieri bil-ma. Għattilom tajdu kelma. Emma namlilom grazzi tal-komment. Imbagħad kien hemm xi ħadd ieħor f'xi post oħra. Lil din l-istess persuna niftakar kien isem ta' mara. Għalila waqaj taċċajt fi blokk oħra. Jekk ma kienx tiegħi wkoll ma qed titkellem fuq xi ħaġa, tilla leħija. Għatlu qatt m'għandek dritt twaqqat ċajt il-ħaddieħor.
jew tikteb li waqqat u għadċajt. U niftakar xi ħaġa oħra. Ftit ilu ħabib tiegħi jagħmel post fuq xi ħaġa storika u lecturer l-università qalt lu tiktib xek għax ta' għadċajt. Le, m'għandniex nikdbu hekk. Jiġifieri jekk jiena nemmen xi ħaġa differenti minnek, Sabrina, jew jien nemmen xi ħaġa differenti minn Salvu. Ifisser li jekk jien ħana esprimi li l-nifsi Salvu għandu dritt jgħid li jew jien ngħid il-Salvu qed taqgħod ċajt. Le, permetti, Iva. Le, permetti. Imma jiena ma naqbilx magħha. Le, isma'. Ma naqbilx magħha. Isma' taqbel miegħi. Għandi alright mela. Jiena żgur ngħidlek isma' taqgħod ċajt. Ħanajdlek għaliex. Hekk Iva. Le. Le. Jien ma le. Iva. Jiena għalija. Hemm ċans li vera qed naqgħod ċajt huma Ma le, jiena għandi idea Allora mhux dibattu, mhux Ejba, jiena għandi ma importax, ma importax ma naqblux. Imma għandi idea private message il dak li jkun. Għandi idea għolja tal-min. titkellem pubblikament għax għandu jibat li private message. Le. Isma' sal, fettajt iċċuċati. Għanna li kaċetta. Unallu grazzi, jinnajlu grazzi. Imma aħna qed nitkellmu Jemma nażaħħeġ. fuq policy tal-individu, tal-page. Ejwa, l-policy tiegħek. Daqs il-policy tiegħek. Jina policy Imma jiena messaġġi open. għandi- Ma nagħlaq xejn. Klief, kieku hemm xi teddida fuq dak li jkun l-argument jgħidlu li noqtlok. Meta ninser. Ismani, jiena darba, dan kien fatt. Darba jiena u Clyde Pooley qabel l-elezzjoni jew nkella ma nsejt ma kienx qabel. Imma kien hemm il-Tagandja il-range ma kienx qiegħda kienet mitluqa u konna morna għamilna video. Jiena responsabbli mill-bidja, ċetru kien responsabbli mill-sports u għamilna video kif din il-range ta' Gandja kienet mitluqa. Ejva, niftakar kien hemm wieħed, għallax ma toħorġux fin-nofs, ħalli nħottu center fuqkom, jew nisparaw fuqkom. Message? Ejwa, Message. U jiena ktibtlu, għatlu id-delete ja ħabib, għatlu il-għalix jek nirrapportak u ktibtulu fejn jider, mux private message. Għatlu jekk inti nirrapportak il-bambin jaf xi problemi naqlalek, għax titla l-qorti dak għalli nisparalek. Mux hekk? Teddida dik, Teddida. U ejwa d-delete ja ma nafx minnu, għat ma kellemni, imma ejwa dik hija nuqqas ta' responsabilta grazza minna ħatijaw. U jiddispeċi kal dawn in-nies. Dawn in-nies li huma iktar homor jew iktar blu, jaraw iktar il-partejt milli jaraw lilhom infushom il-ġitt tal-familja tagħhom. Dawn huma nies li juru kemm jaqgħu fil-baxx. Jiġifieri meta ċelli ngħid ħanuża Ejva ma ħanuża isem Sabrina, daw. Għala mhux qed nuża isem ieħor. Mela ngħid tara Sabrina x'qalt li lili, ħam nara min Sabrina. U Sabrina nara l-profile picture taħt San Gaetano, jew taħt statwa tal-parroċċa. U allura jekk inti qed taħt l-istatwa tal-parroċċa u inti allura suppost int nisrani u tajt dak il-kliem, għax sibt lilek innifsek keyboard vojta. Dawkom mhux dimma dik mis-serjetà, veru? Mis-serjetà. Mis-serjetà. Qed naqblu ġifieri illi l-individu l-pjattaforma għandha kollha policies tagħha imma l-istat ma naħalluh barra. Inti kellek tispiċċa li qed tgħid għax isek qed tgħid. Le, naqbel illi għax dil-libertà tal-espressjoni tinkwetani għax illum spiċċajna li kulħadd jista' jgħid li jrid permezz tas-social media. Allura, per eżempju, dal-għodu rajt post fuq it-traffiku l-barranin, per eżempju, dil-persuna kienet qed tgħid mhux qed insemmu l-barranin li llum il-ġurnata mhux tal-li ħakmu pajjiżna, imma sanka l-karozzi tagħhom għandna. Jien meta nara daw il-posts ninkwieta. Imma għandha dritt tgħid din. Għandha kull. Għandna nebatu l-pulizija wara l-bib biex tgħidha. Le, mhux qed ngħidli imma xorta ninkwieta nara dal-posts għax mhux kwistjoni ta' imma start tirbattih, start tikteb taħt. jew le. Jiena nirribattih. Eżatt. Jiena ħafna. kolli argumenti magħhom uħod. Imma nibda ngħid imma xorta il-post nibda ngħid imma x'inhi l-intenzjoni. Ħansolvu l-problema ta' traffiku mal. Ma suġġerixxi. Imma mhux aħjar taf x'qed jaħsbu n-nies. Ekku, jek raġuna wkoll. Aħjar. X'issuġġerixxi li jsir? Social media nara jiena kemm jgħidu kontrija. Jien nara blessing. Le, Nafu x'qed jaħsbu n-nies. Ekku, jien naqbel. Nafu. diki huwa mezz ta' kif tara x'qed jaħsbu n-nies. Imma mbagħad jekk vera rridu ntejbu l-edukazzjoni, hemm bżonn illi min qed imexxi u min hu jibda jarhom daw l-affarijiet għax daw qed jirriflettu problemi kbar fis-soċjetà. Jiġifieri irridu mmorru lil mill-libertà tal-espressjoni
u mill-Facebook u minn Instagram u minn TikTok, inti trid tara l-problema x'inhi u tibda tattakka dik il-problema. Għax hekk mhux ħanamlu hekk. Jien dejjem ngħid B'mod edukattiv dejjem mod u edukattiv. minn ma l-istat jidaħħal Forsi dembu, wasal fi eċetera, żmien eċetera. li l-iskola nibdew nedukaw it-tfal fuq dawn l-affarijiet, Naqblu. pereżempju. Ma ħanajdlek t-semmri tal-barrani li ġara li sar zbal madorna għali, mux Malta biss, ma Malta terġa differenti minn postijiet oħra, li imlejna f'daqqa waħda, zidna f'daqqa waħda l-popolazzjoni, li ma tistax, ma tistennix li n-nies ikergru. Imma allura l-poplu frustrat u mhux qed jiffiltra dak li jikteb fuq Il-poplu social media. il-poplu dik oħra pereżempju, dik hija jiena lek nara tajba jien għax ħirġa l-frustrazzjoni. In-nies qed nindunaw li huma aħjar kif konna qabel. Jgħid ir-redifusion, jew jgħid ir-radio, jew jgħid it-television biss, jew jgħid dak li qiegħed biex kull ingravat jaqra l-aħbarijiet. Illum l-aħbarijiet ma naqqas naqrom għax nisma'hom ant in-nies. U dak huma iktar attwali, awtentiċi. Issa biħli, per eżempju, nisma' xi ħadd gerger kemm Alla ħalaq kont tal-barranin u da, u mbagħad jiġmur jivvota mbagħad iskapju laburista. U da mhux qed jagħmel connection. Mux għed connection li daw il-nies għedin frott tal-policy ta' dak il-gvern li għandu ġem biex tiġi l-elezzjoni ħarġa jivvotalu. Dik il-problema li n-nies ma jawżawx magħhom. Fuq li qed nargumentaw illum u niddiskutu. Ġifieri inti qed tgħid isma' għandna bżonn edukaw in-nies minn dak il-lat. Naqblu. Kif jitkellmu, kif iġibu ruħhom fuq social media u naqblu. Jiena konvinta li meta inti l-edukazzjoni. it-TikToks għall-argumentu jisimaw l-salvu lilek. Mxek? Ħajqlawna kull manna ġifiri. Dawk id-dinja kollha. Imma il-problema jdi. Mux li jaqalaw, imma ħajkunu ħadu interess biex jaraw il-program kollu u kif ibbildja l-argument, għattifem? Allora dak li jkun, sema il-barranin per eżempju jibdew jikdbu kontra l-barranin. Imma x-sens tamel, għattifem? Ġifiri, l-argument ħajifmu li hija l-libertà tal-espressjoni u mux il-barranin fil-pajis. Dik il-problema li kif kienet jgħid ma Edwin, istima nafux. Illi mux qed niproċessaw, mux qed naħsbu bizzejiet kif beda jgħid Edwin qabel, m'għandniex ċans naħsbu ġast daqshekk li jiġi nisparaw. Ma nistgħux, ma ħanajdlek, illum nistantu mobbijin, nkunu onesti ta'. Bla dubju. Qabel kollox. Ara kemm jgħidu l-injorant kollok, ma nafx kemm nisma', jiena kieku qaġġi xi ħadd fit-triq. Jgħid li inti injorant kollok. Inkom qed tagħmel salvu rajt. Intom tiftakru Peppi Azzopardi minn għalija kien għamel esperiment. Kien hemm xi ħadd bdew jgħajru sew fuq Facebook insomma, bdew isibu n-nies minn huma u jċemplulhom u jmorru jiltaqgħu magħhom. Minn għalija Peppi kien. No ma jkellmux imbagħad. Dik idea tajba. Dik ma jkellmux. Issa jien li nissuġġerixxi pereżempju. Issa policy tal-pjattaforma. Is-segwaċi. U jmur jikkonfrontom minn għalija Peppi kien. U jibdejlu l-bidwi jitfażerja u waħda ta' mas-sikra. Imma taqbel pereżempju Mario. Imma jiena naħseb qegħdin nitfixklu mhux ħan. Minnu taħat speċi Sabina. Ma jimpurtax illi pereżempju ċertu nies li jikkummentaw tistidinhom. Infatti kien hawn dik idea tajba, infatti kien hawn wieħed kiteb nixtieq intaqa' ma' Salvu u ngħidlu żewġ kelmiet. Infatti koħan ibatlu ngħidlu u di ħan niżdilha fit-TikTok. Ejja ħalli tgħidu żewġ kelmiet. Għax inti jekk qed tiltaqa' ma' dak li jkun. Għax jiena faċli ngħajjar lil Edwin injurant wara l-muntanji u jekk hemm xi ħadd li ma jaqbilx f'nofs l-affarijiet ma' Edwin hija jien. Imma meta poġġejna bil-qiegħda vera Edwin. Mhux hija vera idea, imma għall-programm. Imma stenna qabel ma tibdew għal dan nies. Salvu. Daw wara l-iskrin ta' L-ekni barġwar jasab għat iġu għoddimek. Waqt li qegħdin titkellmu qed naħseb. Imma intom qegħdin tirrabjaw jew inkella. Mhux hekk. Illa għaliex hemm dawn in-nies li mhumiex edukati. Ejja qed niftakar f'ġurnalisti partikolari, fil-gazzetti bl-Ingliż, li meta ma qablux miegħi għax anke fil-Parlament ivvotajt kontra ċertu liġijiet.
u għajruni u tawn it-titli kienu suppost nies li huma edukati dawn. Roset. Dawn ġurnalisti. Mela dinosauru fundamentalista konservativ u għalaw li t-titli għasim ma niftakarhom kollha. Kieku għallin poġġijom kolla wara ismi għandi. Ma dak għax ma sarx konfront magħhom. Ekkem bżonn. Le, hemm konfront għax jien ma niġġielet maħat. Ma da ġurnalisti. Jiena jekk nara. Imma Salvu jien jekk nara l-ġurnalist. Jekk nara l-ġurnalist li kiteb fuqi, nibgħat inselli għalih. Le, nibgħat inselli miegħu, jiena ngħid. Imma tintaqa' miegħu. Imma meta ma ejjew nifhmu kif jaħdem il-moħħ tal-bniedem l-ewwel. Jiġifieri dawn li suppost huma intelligenti ġurnalisti. U jedukaw li għandhom responsabilità u jitħallsu għalhekk. Dawn meta jridu jiktbu l-adjectives fuq dak u fuq l-ieħor, kitbuhom. Jiġifieri jekk in-nies ta' triq irridu jaraw il-dawn u jieħdu eżempju minn dawn. In-nies ta' triq qatt ma qalu li kliem xejn baxx, diskrettiv, daqskam qalu li ġurnalisti. M'għandix dubju. Jiġifieri l-ġurnalisti qalu li illum bil-hate speech, bil-liġi tal-hate speech lill-ġurnalist jien nista' ntellaw għax bit-tajjel li għajarni. Le mera ma nużax ta' dak. Jiena salvu, għatma mort. Jiena għatma tal-lajt il-ħadd M'għandix dubju. U ma naħsibx li santalla, m'għandix biex naħli. Għat tifimni, imma li kieku dak il-ġurnalist dak il-kliem u kelli ċans ngħidu dan il-kliem jien f'intervista li kelli, li kieku dak il-kliem li għall il-ġurnalist għattulu jien kont nispiċċa l-qorti ta'. Jien kont nispiċċa l-qorti. Kieku minn qalli dak li qalli, jien għettu lilu, jien kont nispiċċa l-qorti, għax jien liġi fil-konfront tiegħi biex niddefendi li l-nifsi ma nużaħħiex. Ma jien noqgħod attent kif nitkellem, għax dak il-ġurnalist kien jużaha fil-konfront tiegħi. Waħda, it-tieni. Irridu naraw l-istat ta' mentalità tal-poplu Malti fiex qed jgħix bħalissa. Għaliex narġa' ngħid. Illum il-mentalità narrattiva tal-ground tal-futbol li l-referi jinni ma mmur logħba jien, ma meta kont immur jekk referi ma jaqblux miegħu. Is-supporters jibgħatuh. Miskin jekk ikollu t-tifel tiegħu dak jew ikollu l-mara tiegħu dak U jekk il-coach jew xi plejer xi ħadd jaħseb li hu mixtri jaqlawlu l-qaddisin kollha. Mela illum dak li jsir fil-ground isir hawn. Eżatt. Aħna niftakru meta konna żgħar jekk kien jitkellem Mintoff jew Edi bħal Eurovision Song Contest. Meta jkun il-traffic jieqaf ta' Malta. Għax kulħadd jidħol ġewwa. Imma meta kien jitkellem niftakar kien tieqaf Malta. Kienet tieqaf Malta. Jiġifieri it-toroq għal min m'għandux ħafna żmien hemm fakrukom. It-toroq ta' Malta kienu jiżvojtaw. Illum kulħadd jista' jkellem il-poplu Malti. Kulħadd. Illum din meravilja di. Imma taħsbu Imma meta għandna għodda kbira bħal din, meta niġi biex jien nikteb artiklu jew nagħmel video jew jien nipprova noqgħod attent kemm jista' jkun għax ma rridx li xi ħadd iħammiġni u nteħraġun. Imma aħna qegħdin niġu malma li sikkina taqta' minn 10 tixfar bħal din. Arma li d-dinja kollha imma jien ngħidu imma salf, ejja nimmaġinaw li d-dinja kollha ma teżistix. U teżisti pajjiżna biss għax importanti minn pajjiżi. Imma bel-minuta. Imma l-minuta. Qegħdin nagħmlu dan il-programm għax dak ir-raġel għajtinna għax ħassu responsabbli li f'Malta m'għandniex niċċensuraw. Imma aħna meta għandna bħal din. Ċensura d-dinja kollha ta'. Le, nix niċċensura d-dinja kollha. Imma f'Malta, meta għandi kodda bħal din, kieku jien għandi arma tal-kaċċa irrid liċenzja. Da joqtol in-nies ukoll ta' kif inti fil-bidu. Daqatel in-nies. Kien hawn suwiċidji li ġraw minħabba da. Ela li jien ngħid fuqek jew inti tgħid fuqi. Immaġina jien ngħid xi ħaġa li ma tkunx vera. L-logħi kien hemm. Tiġi ġraw anka għax kien imma illum il-gossip minn flok fir-raħal. Illum il-gossip ikun fuqaw.
Ftemna. Il-bullying jeżisti kullum kien jeżisti hemm jeżisti barra. Hemmhekk iktar easy għax Ma ejjew ma taqtaqat. Aħna d-diskussjoni mhijiex sempliċi ħa noħodkom f'din oħra jew f'realtà oħra, mhijiex sempliċement id-diskussjoni fuq jekk għandniex nagħmlu ċensura jew le. Din id-diskussjoni fuq aħna bħala poplu jew bħala umanità. Kemm għandna sens ta' responsabilità. Id-demokrazija, eżatt. Imma kemm qegħdin niġu ma nifhmu l-kelma responsabilità. Il-kelma demokrazija. Il-kelma ma tfissirx tgħid li trid. Il-bieraħ kont fuq programm. U xi ħadd għax bdew jillatikaw ma tisma' demokrazija ma tfissirx tgħid li trid. Tfisser tirrispetta l min ma jaqbilx miegħek. Jien nirrispetta lilek. Inti tirrispetta lili hija. Ma naqblux ma ġara xejn. Imma l-lum fuq ixju stand kbar għandek. Ma taħseb li leqet ngħidu, ħanajlek storja żgħar smajt għallu. Mela da, ismu għaw, mhux ismu għaw, Biden. Ma nafx ix kien għal-garbage, għal-garbage. Sab kif irrispondi, Trump sema xerfa grazzja mhux grazzja miegħu. Dan l-ewwel meeting li kellu ma li best track tal-garbage man. That is the way that thing should be done. That is the way it should be done. Jekk jiena għat l-ignorant kollok, jekk m'intix wert il-mhux soqqos nagħti każek. Jiena biex nagħti każek, tittajt li inti ignorant għax qed tajt di. Emmek nagħti każek, għax naf li inti għandek moħħ li wert nagħti każu. Issa jekk inti l-ignorant kollok, dik int ma bqajx responsabilità tiegħi, issa inti sirt responsabilità. Jien naf ta' sistema edukattiva biex tiġbrok mill-ħama li qed tgħix fih. Dispeċina hawn minni ma kemm se jgħidu li fuq għadi. Jien taf meta niddejja meta nsib xi ħadd pereżempju, jien naf kif għadt inti. Pereżempju, darba minnu qalu li isma' semmewk fix-xewka ta' kienem qabbaċi kelma jek, da Sanjona Varra, u tajx kif għawġa u da bnidem edukat, da bnidem studja, da bnidem suppost kien ġurnalist barra. Ta' kittib ta' ġurnalist jgħet istemmin. Imma dawn nismixtrijin, dana dixa ħagħuħra issa, ta' kanzi, da kalax għatijaw jgħamil bil-maqlub ta' responsabilta, da jiklax għatijaw li jgħamil il-bil-maqlub li eduka għalix. Għax dana, inti titqis, per eżempju, dal-kas, daw ma nis, they have to prove themselves that they are loyal, per eżempju, ġurnalist, jow irrit juri kemmu bravu. Għara ħanaqbdu f'dil, dawina, jon kella xuħed bħal dal ju, najdla minna tradituri jissa marman naħa l-ohra, għarra juri kem jena leali lejk. Għara miskini kollu jeżagġer. Mena daw se jweġġawni, is-sena billi ġabuni fuq ix-xew kadajt kem bkejt darba jnom ċempiltlu, ta' ġiviri, ċempiltlu biex. Marqaċna, sepu. Ma' tajt xe. Lena, jina fimnet l-għara, nirringrazzjak tal-li tajt kas, għaxal minn tajt kas, ġibiet, ma' maħsibx. Maħx bedajt, insomma, imma, ismawni, guys, li ġaraw il-problemi li kienem qabel, għadhom l-istess, ma' bedaj xej. Li ġara, kibru għanzi. Dili ġew amplifikati. Għanajdlek, di l-istess storja tal-gwerer. Il-gwerer għatman bidlu. Imma qabel l-armi bidlu l-armi. Jintaw falqa u 300. U bassa Waterloo bdew 30,000. U bada mutu bil-miljoni. Pero ħanajdlek. Sakin fl-aħħar. Pero salvu Sabrina Mario, taf xaħna nawgurawu. Qoddim l-udjenza li qed tarana. Whatever is going wrong today, tomorrow will be worse than yes, today. Yes, and it's going to be like that. Jiġifieri jekk aħna għadna ma nafux jiġifieri responsabilta, ma ħnissa nkunu nafu x'inhi responsabilta għada. Jekk ma nafux jiġifieri demokrazija, ma nafux jiġifieri demokrazija għada. Il-kelma ugwaljanza li tfisser għalija rispett tad-diversità, illum tfisser uniformità, one-sided, il-liġiet edin isiru biex impoġġu l-kulħadd f'kaffa waħda u għalla ħarsu kien hemm xi meta u nitkellmu fuq ugwaljanza u nitkellmu fuq diversità. Jiġifieri llum aħna għandna il-ħakkiema tagħna, ħanuża l-kelma storika, il-ħakkiema tagħna irridu poplu hekk ta'. Irridu poplu. Il-ħakkiema u l-ġurnalisti. Irridu poplu. Imma ħanajlek il-politika f'Malta, it-tribujiet, il-partiti edin jispiċċaw, iġeldu l-nies ta' jiġifieri dawn in-nies. Ma dibux ġemek kienet. U ħajibqe. U dak tisma' l-elezzjonijiet ta' Ruma meta kienu tellaw is-senaturi, l-istess ħaġa. Ħanajdlek, ħansaraħlek naqra moħħok imma. L-istata kif inhi issa l-pulmuni. Filli ġewwa, filli il-barra.
Dak li qed il-barra llum għada se jkun il-ġewwa ta' jekk illum qed infaħru law, għada tinkunu nfaħru lew. Hekk anke tħares għall-aħħar 20 sena ta' storja, l-20 sena ta' storja tinduna x-shifts. Ħankun eżaġer, fil-li qed ngħidu l-gejs huma ta' min ikkundannhom u jsawwathom daqqa waħda qed ngħidu dawn mal-alla tas-soċjetà. In 20 years and even less. Inti taħseb li tibqa l-istess? Jiena lek il-daw LGBTIQ. Għalhekk ngħidlu, guys, calm down. Għaliex? Għax what goes up must calm down. Issa jaqbillek żomma fin-nofs biex ma taqgħodx. Mhux hekk. Għax inkella jkollok backlash. Mhux qed ngħid għal daw biss, jien qed ngħid għal kollox. Daw ġifieri. Imma salvu. Things will have to change. Aħna qegħdin nagħmlu programm. Grazzi għal Mario u Sabrina stidnuna. Huwa edukattiv fl-istess ħin. Qegħdin nagħmlu, mela aħna ġejnaw biex naħsbu biex nkunu edukattivi. Imma issa għandna żewġ toroq. Jew inħallu kollox kif inhu u kif qatt jien dak li hu sejjer ħażin illum għada sa jkun għar. Jew kif qed tajt inti l-istorja tirrepeti lilha nfisha u allura wis probabbli l-istorja kienet hekk sa tibqa' u allura. Le, mhux hekk se tibqa' l-istorja minn hemm tiġijaw bad minn hemm tiġi. Ma ħajġbet irriedni. Irdu mmorru. Għax aħna li qed ngħidu hawnhekk irriedni xi ħadd. Nature does it. Inkella nature is not going to. Waħedha. Le, l-istorja ma jissa tagħmilha. L-istorja għamlet history repeats itself. Jiġifieri biex inti Biden u kandidati oħra f'elezzjoni tal-Amerika ta' fejn suppost hemm intelligenza ta' superpotenza. Eżempju, imma dik il-kriżi meta għandek l-ikbar meta inti għandek meta u użaw il-kelma garbage. Nies, jiġifieri għal ta' kontrihom użaw il-kelma meċ, skar, zibel, different trid taqa'. Jiġifieri jien ma rridx nużajjen fuq minn ma naqbilx miegħi, jiena għalija minn ma jaqbilx miegħi. Għalija xorta huwa ta' valur importanti kellha dak li nemmen fih jien. Inġibu jien zibel, dak li nemmen fih jien. U jekk minn fuq qed jgħid zibel aħseb il-popolin kemm ħajt iktar zibel. Jiġifieri issa aħna tedukan nies fuq social media. Aħna rridu. Meta ta' fuq qed jgħidlek zibel. Ma aħna issa rridu nkunu. We have to adapt. Però ma nafx jekk taqblux miegħi, kollha kemm intom qed tużaw ħafna l-kelma ignorant, per eżempju, jew biex tikwotaw is-social media, jekk toqgħod taħseb fuq għal-kelma ignorant per se mhix kelma ħażina jew negattiva. Jiġifieri, le ma tajjeb ngħiduhom daw l-affarijiet. Imma Sabrina minnhom ta' minuta. Għadini ċans Jien minix dem demokratiku. Imma ħanejdek għal xi sawwaqfek. Għax issa din ġdida, naħseb ġalli smajt il-salvu jew nies oħrajn. Bl-iskuża li ħafna kliem bil-Malti ngħiduh biex ifisser ħażin imma ma jfissirx ħażin. Sirna nippruvaw niskużaw ċertu kliem. Għalhekk waqftik Le, assolutament. Għax xorta l-użu tiegħu hija ħażina. Jiġifieri llum għandna min qed ikun fuq ix-xandir jew fuq Facebook. Jitkellem Malti veru baxx. Le. Jitkellem b'lingwa veru kara. Għatini ċans nispiċċa. Minna lina qegħdin ngħidu tanta affarijiet. Le, jien mhux Skuża ruħi u naġa niġi Le, assolutament. Mela, għet grazzi. Il-kelma ignorant xi tfisser? Illi inti ma tafx fuq xi ħaġa. Ekku. Jiġifieri, fil-verità, Tinjor. kollha kemm aħna ignoranti Ekku. aħna, imma fil-mija. jiġifieri jien trid tkun vera rasek kbira biex taħseb illi tifhem f'kollox tkun isek iti. Bir-rispett kollu, ġifieri daw li jaħsbu li jifhmu f'kollox huma l-ignoranti hemmhekk iva. Imma għalhekk id-dialogu u l-edukazzjoni huma importanti u jien din li tbeżżani sa ċertu punt fis-social media u podcasts, eċetera, għalfej. Għax sirna kulħadd espert fuq kollox u dik hija perikoluża. Illi meta inti m'għandekx linja gwida fi żmieni, ġifieri fi żmien meta kont ġurnalista jiena, ċertu prinċipji kienu għadhom hemmhekk. Illum il-ġurnata dawk il-prinċipji telqu. Imma kif kien qed jgħid Salvu, jiena li tbeżżani hu illi id-dialogu sirna nibżgħu minnu.
Le dialogu eret hawn Malta. Issa monologu għaw. Tinnieh dialogu. Asbaqas fil-politika ma baqa dialogu. Jiena ma nafx intom Salvo u Edwin. Totalment. Jiena lija jkun ta' sodisfazzjon għalija, x'jiena ma nipretendi li jiena ħadd, jiena ċittadina normali, nipprova nagħmel dak li nista' biex intejjeb. Imma jiena li għalija ukun ta' sodisfazzjon illum jekk wara dal-programm imma intom ma tħossux kieku sens ta' sodisfazzjon illi kieku wara dal-programm ikun hemm imqar 5 min nies li qed isegwuna llum u jgħidu imma daw in-nies miġifri minflok jarmaw jajru u joffendu u jajru injuranti jgħidu istra daw l-erba' tiċwieġ hawn daw imma mejda. Imma ċevetti hija l-edukazzjoni. Ifhem, jiena dal-jatiet li għallu kontri fit-TikTok, jien ma rajthomx daw. Jien kull ma rajtna li ħansem il-programm li rajt fuq il-Facebook għaw fuq il-YouTube kien hemm xi kumment, kollha kummenti eċċellenti. Eċċellenti mhux qablu miegħi. YouTube differenti tiskanta. Imma anke minn ma qabilx miegħi. Qabel miegħi b'ċerta intelligenza. You know? Issa ħana dikom guys, aħna mdorrin bil-ġurnalizmu ta' qabel fej dak li konna nisimgħu qed nisimgħu minn mant nies li jagħmlu l-iskola, għamlu kors, illum dak il-ġurnalizmu madux hemm madux waħdu, bax baqlu l-monopolju, illum l-aħbarijiet qed nisimgħu minn kullum kien. Irridu we have to get used to this it's a new reality. Hija realtà ġdida, illum l-aħbarijiet tismagħhom jinħolqu, tismagħhom minn diversi x'ismu. U li jiena ngħid ġifieri jiena nara bħala ħaġa pożittiva, għax inti anke meta tisma' ċuċ injorant li mal-edukat qed jitkellem ġifieri u li ma xed taqbel miegħu, imma tisma' ampina oħra. Ġifieri ara jiena għandna li ma ġitniex f'rasi, l-ostra mela għalhekk jaħsbu hekk daw in-nies, jekk inti dawk in-nies qatt mhux se tismagħhom u din naħseb problema li ġrat il-ħafna politiċi, speċjal minn dawn li hemm fil-gvern bħalissa, li daw iffiltraw dak li jisimgħu sewwa. X'jiġrilek? Tinqata' mir-realtà. U di ċansi żgħar li l-ħsara tkun għar. Għax jiena kif għadt, jiena billi dak għall-injorant u kollok. Mibimni, orrajt hemm dak miskin. Però mbagħad tisma' kull kummenti ieħor ta' xi ħadd li hu naqra iktar ħaseb naqra iżjed u jkun kumment hemm. Again, jekk inti ħriġt fil-pubbliku, jekk inti ddeċidejt li taqsam opinjoni ma' ħadd ieħor, stennieh. Il-barax. Ħalli nkomplu l-argument u nsaqsikom xi ħaġa oħra issa. L-istess fuq il-libertà tal-espressjoni. Jekk ħanġib eżempju, tajjeb għandek programm tajjeb u dal-programm jew kellha podcast u x'inhu mikun fih sensiela dak li mħażin ħanejdu taħsbu issa għandu ikun hemm ċertu reels ħanejtek dawn fil-qosor illi jintlaħqu forsi mitfall? Għax sarek fuq social media għadna, u għandha tidħol l-autorità fuq di biċċa xogħol? Għax għandna nagħmlu edukazzjoni, issa ġifieri l-edukazzjoni titlaq minn kullum kien. Aħna dejjem ngħidu nwadbuha fuq l-awtorità. Jiena nwaddabha naqra fuq is-sens komuni. L-awtorità xandir, pereżempju, għandha tidħol? Ma nemminx, jiena nemmen illi kull xandar illi għandu mikrofonu qudiemu jiena nifhem li hawn stili differenti, dik nifhimha. Imma bħala xandar għandek responsabbiltà. Issa, jekk aħna qed ninnormalizzawha illi l-kliem ħażin għax qed nużawha bħala skuża li tirrifletti l-ħajja ta' kuljum, inti qed tgħaddi dak il-messaġġ ta' iva, ġifieri wieħed qiegħed l-università waqt lecture joffendi l-lecturer pereżempju, qed nagħti eżempju ta' in-nies fit-toroq kulħadd jidaj vera traffiku jistressjak, jiġifieri, imma x'messaġġi qed ngħaddu billi noqogħdu nitkellmu ħażin, qed impinġuha bħala xi ħaġa cool, x'inhu l-messaġġ li trid tgħaddi. U hemmhekk jien li tbeżżani l-libertà tal-espressjoni u hemmhekk għandu ikollna sens ta' dixxilpina għalfejn għax li ddaħħa huwa tajjeb. Jekk inti qed tagħmel pantomima, għandek udjenza u qed iddaħħal għandek udjenza li qiegħda hemm. Imma meta inti qiegħed fuq il-medja soċjali, inti hemmhekk għandek responsabbiltà differenti. Għalfejn għax jekk jien
edha d-dar fil-għaxija u qed niskrol jew ħajġu daw jitkellmu ħażin jew jgħidu ċajt. Mhux tħadd fil-programm inti għażel tidħol storja oħra. Dik storja oħra. Hemmhekk naqblu li għandu jkollu kull dritt li jagħmel. Imma għandhom pereżempju għalija responsabilità li jgħidu illi dan huwa għall-udjenza adulta. Għandu kunem bħal ma kien qabel PG, over 16, over 14, whatever. Għax jekk jiena qed nara għandi tfal ħdejja pereżempju, essaċ x'inhu il-messaġġ illi aħna qed ngħaddu. Jiġifieri l-argument ta' over 13 għal YouTube jew kell over 13 għal Facebook irreġi jew le? Erġajdli? Il-Facebook over 13 u l-YouTube kollu mhux tfal. Irreġi jew ma jreġix? Għax inti qed kollok tfal ħdejk li huwa fatt. Sfortunatament ma jreġix. Għax xejn għandek TikTok illum kif ħad tikkontrollah? Għandek it-tfal, il-ġenituri li ġili jagħtu tfal il-mobiles anke ta' tfal ta' 3-4 snin. Dik bira tkellem fuq Alexa Żux Saliba li qed nitkellem illi inti feċu ma tażelx dak li tara imma jitlu l-algoritm jaqbad jidħol fuq. Ġifieri din naċċettawha. Din aċċettaw jew ħanamlu kontroll. Part ways, ġifieri. Jiena personalment l-ewwel tieni definizzjoni ta' xi kelma ħażina. Kelma ħażina, kelma xena, kelma. Mhux hekk hemm il-klim baxx fuq klim baxx qed nitkellem. Hemm id-da, daw kollha differenti. Ħaġa bodda. Inti taħseb li għandna nidaw, ġifieri qegħdin hawn bejnietna qed nagħmlu xi ħaġa edukattiva nilfaqa' nidajjin. Isma' ħana li qed naħseb l irdu qed inkunu daqsxejn waħda ipokriti. Għax illum ipprova kellem tfal tal-iskola tal-primarja. U jkellmux bil-lifa. Kellem tfal tal-iskola. Imma sew, mux sew, tal-idea li jom, it's just another word. Saqsu l-min tridu minn daw li għet jismana, jina tlifa, imma tafax xit nirreferi, li, again, għet niddejja għet najt kelma lifa, mux għet najt il-kelma veru, Pero l-jina, permetti, smajta taf kam id-dajja. Iva, kelli t-tifel t-dajja. Imma, ismani, għalbina mux għet najlek li tajba, jina mux għet najlek tajba li ħazina, relevanti, jina għet najlek il-realtà illum, li tfal tal-primary jitkellmu hekk, u għalihom isu xejn. Ma veri, min fejn ġejja salf di? Mid-dar! Bil-fors mid-dar? Mid-dar! Mid-dar, Il-ġenituri żgur il-qaddisin kollha, sa mhux qed ngħidlek kollha, mhux kollha, imma l-biċċa l-kbira ismu malli tkiet malli mhux ħabiżlu sa jibda mill-ewwel jibda jibgħat il-Madonna l-qaddis, żgur għal. Ma ħall nġibu eżempju, mela jiena dit-tifel u ma nidejx. Ma noqgħodux iwaħħlu fuq. Jena, kuna nis, jena mċertu xismu jdajquni, jena meta joqdu jużaw klim ħażin u doppju sensu. Jena, sajna minix dejjaq xejn. Imma jena biex tiġbet l-udjenza t-tuża dak Dejk id-dejjaqni. Dejjaqni. Imma dejjaq. Imma mux ħażina lik. Le, fil-verità huwa stil. Ħażina. Lili. Lili, id-dejjaqni. Ħażina dik. Dik ħażina. Intu użajt il-kelma pokriti. U veru pokriti. Mela aħna Green Deal u aħna ndaf ambientali u aħna tfalna l-muhom l-ekoskola biex innatfu. Għax rridu it-toroq notfa. Tajjeb ħafna. Imma mbagħad l-ambjent uman ma nnatfuħx. Ma rridux nadif għax il-ħin kollu nħamġuh. Mela fiex ħintara kif attinti. Musta tiġġielida taw Le, ma musta nirbaħa. Imma nikkommenta fuq, Kemm nikkommenta fuq, Għax huma jikkommentaw fuqi u jgħidu li dejja. U jagħmlu li jridu. Għandhom il-libertà kollha jużaw, għandhom mikrofon u jużaw. Imma skużani, ħanibat messaġġ minnaw. Intom kollha li fix-xandir. Tużaw kliem ħażin biex. U le ma sibx kulħadd jużaw. Imma min julew emmin. Jiena qatt ma rajthom imma smajt. Immin, imma meta jibda jitqanżaħ. Għax virtualment taraħ jitqanżaħ. Biex jivvinta kliem. Bħalma jien qed nagħmel sforz jiġuni l-aħjar kliem biex nesprimi li l-nifsi għax qegħdin veru nagħmlu dialogu sabiħ u kostruttiv u pożittiv u edukattiv. Dan jagħmel l-aħjar li jista' biex l-iktar kliem li hemm fit-teżawru Malti u fid-dizzjonarju Malti baxx huwa ħażin. Ma noqgħodx indur mal-lewża, huwa ħażin. Però maqfux li hemm Imma mhux edukattiv. Permetti. L-ambjent mhux nagħti. Kien hemm żmien ta' bniedem hekk ma kemm inċuċ.
dik kienet kelma ħażina tiftakar. Ejja, mhux hekk. Illum aċċettata. ċettata. Imma meta toqgħod taħseb ċewċ, għadlu ħmari ġifieri, għadnilu bisqalli. Għax bisqalli. Saret nub, koset nub kont mut erra qabel. Anka rabat Ġifieri, il-fotti, isma' fotti normali għadu fotti. Għawdex, jena għawdex darba niftakar kont Taħx għadni it-tibieġa. Kont għadni zaħira, għanna konna morna outing tal-Legion of Mary kont. Kienem grupp minn għawdex maħna, kienet mara ġi mux mara ekta, kienet waħda minn daw il-nisa tar-raħal najdlom jien, ma nafx bittajlom s-dumu t-tnejku għaltilom il-ibħajtek. Għalix, għax għal-għawdex dik biex pro. Għazgħu, mux kelma. Biex kelma, għajdin għam daw l-affarijiet, ġifiri. Jena naħseb, ekkem kelma li naħsbu li hija, ma nafxu, mux għajt ispiegata, għajdun mis minti tafxettajt. Tistaġob kif teqrida, kif biddilastja. Jena naħseb li għem il-post għal kollox. Jena ek naħseb. Issa ekkem ċertu podcast li jiddu jibnu kollox. Ek. Jien naqbel miegħek hawn, hemm post għal kollox. Iva, naqbel. Għax minn iġdejja, naqbel, hemm post għal kollox. Imma f'din il-pjattaforma xejn ma wara. Imma x'tagħmel Edwin? Minuta. Jiena. Ma nagħmel xejn. Kemm, użajna l-kelma responsabilta. Użajna l-kelma responsabilta. Daqs kemm għandhom nies ir-responsabilta. In-nies, le, jiena qed naqbel. Ma daqs kemm għandhom nies jużaw responsabilta qabel ma jikdbu fuq Salvo jew fuq Edwin jew fuq Sabrina. Imma issa minn għandu minn qed jitħallas u għandu mikrofon qoddiemu, għandu jkollu sens ta' responsabilta wkoll ta'. Jekk aħna jimportana, imma jekk aħna Edwin, minuta. Mela ħalla l-argument tiegħi. Għax jiena qed nitkellem hekk għax jien jimportani b'kuxjenza fuq il-poplu tiegħi. Dan il-poplu ħankomplu nkisruh, jew ħanibdew nibnuh. Dal-poplu sa nibdew niġbruh, jew sa nibqgħu nitilfuh kif inhu mitluf. Dan il-poplu meta sa nibdew ngħinuh jgħix il-budget uża l-kelma kwalità. Meta sa nibdew ngħinuh juża jgħix ta' diċenti. Mela illum id-da ma għadux kontra l-liġi. Naħħajna l-liġi li kienet tikkondanna d-da. Imma l-Prim Ministru ma tistax tidej kontra tiegħu ta' għax taħilha. Alla tista' tidej kontra tiegħu ma dix ksur tal-liġi. Ejda ma nħossi Imma l-Prim Ministru, rajt. Imma il-Prim Ministru ma tistax tikkondanna għax tek titkellem ħażin kien hemm kaċċatur tkellem ħażin weħel. Imma le ma mbagħad kif da mhux toffendi, ma taqbilx mod, jiena ma naqbilx imma għandi rispett seħlen kull awtorità. Jiġifieri. Le, ta' m'għandux ikollok rispett għall-awtorità. Le. Jiena l-awtorità li ma tirrispettaniex. Imma jiena naqbel. Jiena l-argument tiegħek laqas nipprova waqgħu, dak inti żommu. Jiena awtorità nirrispetta, għax jekk ħanġibu fix-xejn ir-rispett lejn awtorità anke kważi jekk ma naqbilx magħha. U allura li hija ħażina. Imma jekk ħanġibu fix-xejn dal-pajjiż veru ħankun ġibtu fix-xejn iktar milli hu. Jekk hija awtorità. Forsi għandna bżonn. Jien nagħmel kull ma nista' Sabrina. Jien nagħmel kull ma nista' biex dak l-awtorità nibdilha. Nagħmel kull ma nista' biex dik l-awtorità nibdilha, però sakemm qiegħdem dik l-awtorità jimmallem u nemmen li ġusta li rrid nirrispetta. Ma sorry, inti tista' tirrispetta. Ma jfissirx li kollox imma. Jieħu selfie jitħaq. Għax kitnejk bidis li barra tipprotestaw għax qatlu l-Defni Karwana Galizja, jien nista' nirrispetta għal dan nies. Laqqas qatt ma nirrispettu u nispera li tisimgħuni. Mela jew nippruvaw nifhmu xi ġifieri. Jien nibqa' nżommu ta' dak li hu. Sawa, ma nirrispetta l-awtorità li ju qiegħed jirrappreżenta. Le, ma fimni. Nirrispetta l-awtorità li qed jirrispetta. Imma inżeblaħ lilu. Jekk inkella ma naqbilx miegħu. Li miegħu personali, imma mhux l-uffiċċju li huwa qiegħed jokkupa. Mhux huwa teqistru, mhux qed isebbilhom mela allura nikkritikah talli qed jagħmel li qed jagħmel. Imma jiena kont responsabbli, jien kelli uffiċċju, illum inħares lura u niġġudika lili nnifsi għaliex xi kultant meta tkun ġewwa ma tiġġudikax lilek innifsek. U ngħid kemm xtaqt tkun taħjar, kemm xtaqt tkun differenti, kemm xtaqt tkun responsabbli iktar, kemm xtaqt tagħmel affarijiet iktar, iżjed nikkundanna lili nnifsi, tagħmel li nsib preġi. Imma xorta nħares lejn dik l-awtorità
U dik l-awtorità għax jiena nemmen fil-poplu imma, għax jien nemmen fin-nies. U mħabba n-nies dik l-awtorità nirrispetta l-awtorità. Issa jekk mhix qed tirrispetta lilha nfisha, ejwa nagħmel kull ma nista' biex nibdilha. Nagħmel lilha nnifsa li kull ma nista' biex nikxfilha il-ħażin tagħha kull ma nista' nagħmel anke jekk naqla daqtej mingħand in-nies li jiġu jajruni. Hemmhekk ejwa, ma dak huwa kif inħares. Mela. Għandi kumment żgħir, għax interessanti naħseb jien. Naħseb il-problem biex niġi għalli jattajt inti ta' jien naħseb il-lum għandna a false sense of freedom. Naqblu hemm. Aħna minn għalina, aħna nis minn għalijom li għax jistaw għadu xaqqallu minn għalijom li huma liberi. Jiena personali, ma nsib tebda. Imma il-problema, da demek iġri, miex eżattament il-kelma ħażina li għal-problema. Il-problema hi li dik il-kelma ħażina li qed tittini l-impressjoni li għaxin qed ngħid il-kelma ħażina, allura jiena ħieles. Fimt? X'jiġri? Li peress li inti tħossok ħieles għax qed kelma ħażina, inti m'intix tinduna. Bil-jasar gbili qed jitfalek fuq hekk is-soċjetà. Min-naħa l-oħra, jien pereżempju li naf li ġaluk taħseb li huma. Allora x'inhi s-sitwazzjoni? And I think di xi ħaġa li nipretendija mhux qiegħda salvu malli li kun kemm mal-Form 3, jien qed nistenna psikoloġi. Daw jintaqgħu jitkellmu fuq dal-affarijiet, ma mhux jgħiduhom bejniethom. Nibdew nużawhom fil-pajjiż għax jiena billi għandna ħafna psikoloġi u bilna ħafna orrif u jsommu kollox għalihom ma jfisser xejn. Jiena nippretendi li konna nies li jibdew jitkellmu, għax il-dialogu hemm waqaf ta' il-dialogu mhux waqaf bil-politika, il-dialogu waqaf. Għaliex? Għax għandek l-intelligenzja, għax tistennix il-politiku li jmexxi il-poplu, tistennix il-ġurnalista ma għadix tħossa responsabbli minn poplu. L-intelligenzja li titmexxi il-poplu, l-intelligenzja hemm dik il-krux tal-istorja kollha, meta għandek l-università li nqatat għaliha u saret xajdu law. Għall-għalja, ġifieri basta niktbu l-papers, jina billi tikteb paper. L-università hemm lecturers sal-laħar istejdilhom jiena kontra l-abort, għax inkella ma jgħaddux mill-eżam. Eżatt. Hemm fakultajiet sħaħ fl-università. Għax dawk jgħidulek. Sewwa kelmuni ommijiet għax jgħidulek x'taħseb. U m'għandekx libertà fl-Università ta' Malta fl-2023. Amerikani kollha kif spiċċaw bil-woke. Il-woke din hija. Il-cancel culture. Il-woke u l-cancel culture. Woke, jo taħseb, xinidi, daħħada ma spiegajta. Jien narana isterġajna fi żmien Ruma meta ħadu l-insara. Kif ħadu l-insara, ħadu l-poter, tefaw l-inkwizizzjoni, daw l-istess ħaġa. They took over il-xismu tagħna u l-kultura ġudeo-kristjana, dil-woke culture, u ħolqot l-inkwizizzjoni, jekk ma taqbix magħna naħaruk, mhux fil-pjazza llum, imma bla xogħol. Jitfawk il-barra mill per eżempju fejtlu hate speech. il-professur. Mux għakkul per-hate speech. Inkwizizjoni. Salf, nifavleġġa favur il-professuri, tajd li għalfej, jena niltaqa ma' uħut jena jdu għek f'setturi differenti, specialment tal-enerġija, insomma, hemm diversi. Min li nisma minn għandhom daw jien, illi daw mux għax ma jkunux iridu jitkelmu, imma l-problema hi illi ma jistawx. U għalek jikdbu ċertu papers, imma xieġri illi l-papers jibqaw papers. Allura, il-problema il-professur jew inkella il-mod kif qed jimxu l-istituzzjonijiet jew s-sistema. Ġifieri, kif naqbad ngħidlek, naħseb li kienet jgħid Edwin huwa again sintomu. Issa, ħala ġammu l-lura, daqxej minuta. Tila Mario, ħan uża eżempju ma minar ma nsemmi jismu għax ma laqas irridu ngħidu l-professuri kollha tal-università. Minar ma nsemmi jisem dan ir-raġel ma rridx nsemmi jismu, mhux għax ma nafx jismu. Imma jiena smajtu jitkellem sesswologu jekk min issejjer żball, m'għandniex ħafna f'Malta, imma wara ma nistax ngħidlek għax insejt. Ħa ngħidlek xi smajtu jgħid? U veru ta'lima sabiħa. Ħadd pjaċi kellu bżonn jisimgħu il-poplu Malti kollu, ġifieri minnaw jekk qed jismani rrid nifraħlu. Kien wara li kellna numru ta' suwiċidi, eċetera, u għamil diskors sabiħ fil-qosor kif fimtu ngħaddi niftakru jien. Irġiel Maltin, pajjiżna għandu bżonkom. Minnu nifraħlu u nixtieq niltaqa' miegħu biex ngħidlu proset. Irġiel għandna bżonkom. Mbagħad beda. Intom
fil-weekends. Fejn qegħdin tmorru, x'qegħdin tagħmlu? Dak li huwa toxic, ara kemm uża kelma sabiħa. Dak li huwa toxic tħalluhx jidħol f'moħħkom. Hekk, u xi darba nġibu ħalli jagħmel tok miegħek hawnhekk sabiħa ħafna. Imma dik hija l-qofol ta' kollox, jien nixtieq niltaqa' miegħu personalment dan raġel għax huwa raġel kbir jekk jibqa' jitkellem b'dan il-mod. Imma l-poplu jrid jifhem dak li huwa toxic. U fl-ambjent taħdem, dak li huwa toxic. Aħna dak li huwa toxic li tfal qegħdin ngħidulhom bil-ideoloġija tal-Greens u l-ekoskola. Biex aħna għandi żewġ titfal jiena jiġġieldu miegħi u xtarmi u ma tarmix, jiġri dawn ġew iddottrinati, mhux bħal meta aħna kienna ddottrinati kontra l-Peter Ross. Fi żmieni jien għandi 63, ġifi fi żmieni biex ma taqbdux kampanja biex ma naqbdux il-Peter Ross. U tal-ma wasiġu għal. Sawa, imma tnejn ta' ma tkun għaddi t-tifel. Illum dawn qegħdin jiġu malma. Biex dak li huwa toxic ma jarmoħx. Huwa tajjeb. Immissa għandna t-tieni tip ta' ħajja. Rridu mmorru għal ekoskola oħra. Eco living. Li dak li huwa toxic moralment. Issa nek nibdew dieħlejn biex nkunu pravi x'inhu moralment ġust u mhux ġust, imma jew nifhmu x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Right? Imma l-tfal tagħna idu nibdew nagħlmuhom minn issa. X'inhu toxic? Illum nisma tifel illum fl-ekoskola għalli mela kien hemm tifel għalli papa sakemm naslu f'Inform 5 malli naħseb li xi tifla sa tkun pregnant għalli għax l-iskola illum anka fil-break ma dak x'qal tifel. Ma mhux bil-forsa kien tagħmel kontracept. Mela u issa il-budget naħħajna il-VAT ma jimpurtax, whatever. Ma jimpurtax. Imma aħna din qed naqbad il-messaġġ ta' dan is-sesswologu, mhux qed ngħid tal-Arċisqof jien. Dak li huwa toxic, din hija l-moralità. Il-moralità mhux li titla' sitpied il fuq mill-art. Jekk tgħid ir-Rożarju, għejdu mal-moralità hija li inti taraf bejn it-tajjeb u l-ħażin u l-ħażin ma tagħmlux. Qed jgħid lin-nies lill-irġiel sewwa dak li huwa toxic oqgħod attent inti, warbu, tneħħiex. U darba kont qed nitkellem mal-mara ħa ngħid xi ħaġa tiegħi. U qed lissa qegħdin flimkien. Dak li ħatkellemni fuq it-tfal jew fuq il-ħanud dak toksik għalija. Ma nix nisu, lajt għajta bli, ida wara bib tistaddi. Mela, ħalli, ħaġa nġbet naqra ħabellura. Mela, għajna nġib eżempju. Imma importanti dan il-raġel kontaf minnu u ġibu jitkellem miegħek. Ma nafx minn. Mela, ħalli nġib eżempju. Jina rrit namel program. Rrit namel program minn xin jibda, xin jispiċċa, da faħxi. Għandikom eżempju. Tajjeb, illum għaw stazzjonijiet jew ċenili insomma fuq anka toqgħod Erwin, u toqgħod tagħmel l-affarijiet toqgħod jitlu jarawk ma sex ismu bħalissa ċenil ma ma tefx reklam. Le mhux Martin, ma jitlu l-Martin. L-OnlyFans inti qed. L-OnlyFans. Sejt li għandek profilint. Ġolament. Naħseb huwa kif jagħmlu lira tajba minn ma. Iva, ekku, imma emmin irid jidej minn imur daw Gentlemen's Club u jgħod ipoġġi l-għalira fil-qalzetta. Iċċuċa għandna. Ġifieri għandek min irid joqgħod jagħmel li jrid fuq l-OnlyFans. Għandek min irid jagħmel program da minn A to Z. Issa, jiena naħseb jiena għandi dritt nagħmlu, tajjeb, imma id-dritt tiegħi safan għandu jqaf, ġifieri għandi bat nagħmel rilien li tħol jaraħ kulħadd bis-saħħa tal-algoritm, għandha mbagħad u hawnhekk jiena forsi naqbel illi jkun hemm il-kontroll forsi mill-xandir, illi dawk ir-rejs li jiena ma nagħmelx follow għalih ma jidħollix. Le, jiena naħseb li għat iridu naslu Naħseb dik, jien naħseb li għat iridu naslu f'ċirkus. Għazat, jiena l-autorità ta' xandir, l-autorità ta' xandir m'għandix taqsam, jiena kont ħadd nota biex ngħidha. L-autorità ta' xandir naħseb wasal iż-żmien li wieħed jiżmantella inneħħija il għaliex dik kienet magħmula f'ċirkostanzi fejn Malta kien hawn it-taqbida ta' żbilanċ politiku bejn Partit Laburista u Partit Nazzjonalista u llum il-ġurnata rridu naraw law ħajkonna awtorità ta' xandir. Minni l-Europa t-għosib, din biex nagħmlu ċara. Għaddaħħax li ġivu. Imma din l-autorità ta' xandir illum minna, għal ċaħna l-lum m'għandniex autorità ta' xandir. Aħna għandna autorità ta' xandir. Bliġi li hija maħsuba f'numru ta' snin ilu. Jiġifieri l-lum l-autorità ta' xandir illum titkun totalment differenti minn kif inhi.
Ġifieri llum m'hawnx awtorità tax-xandir. Ġifieri kelli jdu nħarsu l-pluralizmu fix-xandir. Ejjew naraw li nħarsu l-pluralizmu fix-xandir. Ġifieri jien għaddejt mill-esperjenza li kieku ma għaddejtx minnha jien kieku ma nafiex. L-awtorità tax-xandir. Ġifieri mela ma tieħux ħsieb x'inhu s-social media. Imma mbagħad isserraħ moħħha li inti bħala kandidat indipendenti qed tidher fuq is-social media. U int m'għandekx is-social media? F'każ daw il-programmi, x'taħseb inti? Le, jiena naħseb li għad daw ir-reset nifhem il-programm. Għad jasal iż-żmien. Imma jien naħseb għad jasal iż-żmien li l-gvernijiet għad iridu jilleġiżlaw biex ċertu ħsara li tista' ssir l-tfal jevitawa li ssir l-tfal. Per jiena nemmen li għada pitada il-mobile bħala apparat għad isibu li fih ċertu radioactivity. U naħseb ikun sissa għadu niftakarni meta kont fil-Parlament chairman ta' social welfare u insomma konna diskutajnija x'kien hemm lecturers mill-università li rasqu kummenti tagħhom il-menti qudiem il-Parlament, jiena kont chairperson li il-mobile jew inkella dawn l-antenni eċetera jagħmlu ħsara. Sissa dawk ma kienux scientifically approved li jagħmlu ħsara, kemm huma ġabu provi scientifici li jagħmlu ħsara. Naħseb sissa għada ħidim imma qatt tista' toħroġ. U allura jekk meta toħroġ, imma il-qawwa tas-suq iżommu meta toħroġ, allura jista' jkun li ma ssirx imma naħseb jien jgħatir jiġu regolati. Pero ma ninsewx li l-pornografija hija suq kbir u l-pornografija. Ma titħax inti. Tafa saw verajtin ma jitlalekx li fuq il-Facebook Mario biex nwaqqa dak li qed ngħid jien stess hija. Ġifieri bħalma l-industrija tal-armi għandha l-lobby tagħha u tagħti l-flus lil politiċi favur il-gwerra għax inkella l-armi ma jimxux. Il-suq tal-pornografija huwa suq kbir, miegħu għandek id-droga, miegħu għandek il-prostituzzjoni, miegħu għandek it-traffikar tan-nies, hija mafja, all right? U allura żgur li inti għandek money laundering hemmhekk marbut. U allura il-politiku qatt ma ħajkun ħieles li jista' jagħmel dak li jrid jagħmel min jiġbidlu l-ispaga. Sabrina, x'taħseb fuq din? Jien naħseb illi għandu jkun hemm channels apposta fej jistgħu jidhru. Għax da fl-aħħar mill-aħħar kwalsiasi tip ta' programm li tagħmel b'xi mod tippromovih. Issa, l-istess però għandek ir-responsabilità illi inti tinforma l-udjenza illi dan huwa parental guidance kif jagħmlu fil-films fl-aħħar mill-aħħar, ġifieri 13, 16, 18. Dawn għandhom. Ma fuq daw ir-reels li jitlalek weħedhom. Ma naqbilx magħhom u għax m'għandhomx ikunu għax anke jekk saret normali illi tifel ta' 8 snin ħajbatek tieħdu. Għandha tkun normali, ġifieri kieku jiena qed nagħmel dak it-tip ta' programmi ma rridx inkun ta' kontribut illi inkompli ninstigom. Taħseb salf inti. Imma mhux seżhom jiena l-aħħar ħobb insemmija. Ittra ta' wieħed kiteb il-ħabib tiegħu u qed jgħidlu għax iż-żażagħ tal-lum vera ma fihom vera saru ma jisbew xejn u da. Din hija tebliet. Mek, tat-tapal. L-insabet u nkidbet 3000 sena qabel Kristu. U fuq għadha tottallum. Mhux għax għadha tottallum, għax isma' l-istorja tal-Babilonja. L-istorja tal-Babilonja tottellum. Dik l-umanità. Jiena lek noqgħod ħafna attent. Jiena lek noqgħod għalhekk forsi għandi naqra mentalità iktar. Għaliex għax jiena naf li jiena iż-żgħar daw moħħi naf, they're taking my place, u allura qed narhom bħala għadu, allura niġġielidilhom dal-mod, għalli bdarajt li daw ma jiswew xejn. Veru, meta tħares lehom iż-żgħażagħ da moħħhom biex jiġru jiddevertu da, ma jiena naħseb li hom missieri hekk kienu jarawni lili. Bla dubju. Ma missierhom, hekk jarawhom illum. Imma salvu, ħanerġa' lura lejn dan il-persuna li qal ma ejja noqgħdu attenti x'toxic Iva, ma ġifieri inti taqbel li
li għandu kun hemm posta adattati jew inkella daw ir-ris ta' ir-ris daw li bdejjet lalek minn kollox. Min irid jasal. Min irid jasal. Għandu kun dritt li jasal, għandu kun dritt jasal. L-importanti li ma jitlawx. Dritt li jasal, Jiena ngħid li min jaf kemm ikel jirriklamaw u nixtruh u nikluh tonna. 100%. Jiena niftakar ingerger, mhux illum ta' jien niftakar ingerger. Bit-tfal tiegħi kienu għadhom tfal, ġifieri għandhom 8 snin u hekk qed ngħidu, ġifieri kien beda x'ismgħu McDonald's. Le x'ismgħu ta' Berlusconi għax kien ismu il-Mediaset. Niftakar nibdew ir-riklami dak iż-żmien. Għat-tfal ibjawlhom kits tal-make-up biex jidru. Ġifieri dak iż-żmien min hemm kienet ira li bdiet biex irdulhom it-tfulija tfal. Għaliex? Għax it-tfal inti daw ħarsu lehom lejsu. Daw minn qed imexxi, dan minn għandu l-flus minn qed imexxi da lilna ħares lejna bħala suq. Sewwa. Issa inti qed tisem il-pornografija li vera għandha ċerta gravità. Imma jiena ċert li hemm ħafna affarijiet oħra li ma narawhomx daqshekk ħażiena, forsi, imma gravi daqs il-pornografija. Għax il-pornografija taf. Taf xini, dik, raġel ma mara, raġel ma mara, raġel, taf xini, u taf kif se jispiċċaw u kollox. Jemx tagħmel tik pjaċir, ma tik pjaċir, toġu, imma affarijiet li ma ħafna iktar insidjużi minn hekk, imma affarijiet li iġalu bħal pereżempju kasu jinnaf anka ta' soft drink. Soft drink jgħidlek isma' hekk inti ma tixrorbux da, in-nisa ma jħorsux lejk. Ma dak id-dik iktar ma tixrob minnu iktar sa tkabbar zaqqek daqsix. Iktar mhux se jħarsu lejk. U di ma ġrax illum, dinna 20 ta' snin b'din it-tip ta' misinformation. Kemm għandna bżonn li jkollna edukazzjoni li tarma l-itfal, li tarma l-itfal, li tarma l-ġenituri, tarma l-iskola. Tibda mill-iskola. Fuq ix-xandir pubbliku. Dak ix-xandir dak. Ix-xandir pubbliku. Kull fejn nistaw nalmu biex dak li huwa toxic, ħanuża l-kelma. Dak li huwa toxic kemm jista' jkun innaqsulu l-influenza tiegħu fuq ħajjit mill-gvernijiet, mill-sponsorship. Dak l-sponsorship, jina lek, kol nsemmi di, għax għadu li finanzjaw il-partiti. Finanzja l-partiti, u inti taħsebek il-partit 3 miljoni, jekk iġi ħadd minn taħt il-ħab. Ommu xorta. Ma jeħdux. Allora ċikku briku b'għajna. Edwin, ħana l-axħar wahda, għax ħana kella għandum għonek. U għandek ma jistennik. Inti kellek xi liġi, jew kella xi proposta l-liġi, fuq il-medja. Jew hemm xi ħaġa li ħad tiġi diskussa fil-Parlament u għadha fl-ewwel qari. L-ewwel ħaġa hemm li hemm diskussjoni fuq rigward liġi għal libertà tal-espressjoni li l-Ministru kienu qegħdin jgħidu anke kien hemm dibattitu fil-Parlament jiġifieri biex kemm jista' jkun hemm liġi li tirresponsabilizza l-espressjoni, sta jridu noqogħdu attenti. Sissa għadu ħadd ma jafx sa tfisser da kollu. Jiġifieri da żgur li sa jkun hemm restrizzjoni fuq il-libertà tal-espressjoni. Il-gvern sa jgħid li din hija liġi li sa tagħmel ċertu ġiet jiena niftakar meta kien hemm il-liġi tal-hekk kemm sejħa kien hemm liġi tal-ugwaljanza li kont żammejta milli bidajnuna ta' oħrajn waqt l-istadju ta' kumitat żammejta milli tibqa' għaddejja bi proposta li kontajt il-bambirret li waqfet imma li Alla ħares qatt kieku kellha ssir kieku Malta għandna xi ħaġa li hija kontra l-Kostituzzjoni li ssir imma hekk kienet miktuba din il-liġi li ssir li kieku Malta għandna bord tribunal ieħor barra mill-qorti li kienet miktuba l-liġi biex dan il-bord kontra l-hate speech, bl-iskuża tal-hate speech, jista' jwaħħlek iktar flus milli jista' jwaħħlek il-qorti. Jiġifieri, però kienet liġi li għaddiet mill-kabinett, liġi li għaddiet mill-ewwel qari, għaddiet mit-tieni qari, għaddiet mit-tielet qari, jiena niftakar kont ivvotajt kontra tagħha, imma mbagħad konna għal-grazza tal dak li qed jiena waqfet milli tibqa' għaddejja fi stadju ta' kumitat. Imma jien naħseb li din il-liġi qiegħda tinħema f'xi forn
u illum jawada tarġa toħroġ. Dawn kollha huma liġijiet li jaqgħu taħt il-kappa tal-ugwaljanza. Jiena jiddispjaċini li dawn il-liġijiet jagħmluhom l-awtoritajiet u naħseb jaqblu fuqhom illum iż-żewġ naħat tal-Kamra. U jużaw l-LGBTIQ, jiena ngħid jużawhom. Imma jien fl-aħħar mill-aħħar nemmen sal-ġurnata tkun responsabbli għalija dak li ħanajt li ħadd ma jimpurtaħ min-nies. Meta jgħaddum dan mhux veru jimpurtahom. Jużaw lin-nies. Ma forma ta' libertà tal-espressjoni. Għadek ma tafx x'inhi għax il-liġi għadha ma nkitbitx u għad iridu. Għax da qed nitkellmu qed ngħid jiena x'intqal allura. Qed tifhem ġifieri isma' jien ma nistax nifhem. Ngħidu jiena ngħid. Mhux hekk, għax għandha ħabib tiegħek. Jiena l-Grace ma jogħġbunix. Nista' ngħidha. Illum ma tistax tgħidha. Ġifieri jiena nista' ngħid jiena dik il-portiera ma toġobnix. Itellaw lill-qorti. Ma toġobnix. Illum billi jiena jekk mhux qed ngħid dik ħażina, mhux qed dik il-portiera kemm ħażina, jiena qed ngħid jien dik il-portiera ma toġobnix. Ħantik eżempju. Il-conversion therapy. Illum bl-emendi li daħlu fil-liġi tal-conversion therapy. Il-fatt li jiena qed insemmi il-conversion therapy kif inhi hekk. All right? Nkun qed nirriskja li xaħat jista' jirrapportani li jien qed nagħmel użu mill-kelma conversion therapy. Ma di demokrazija. Conversion therapy li jiena nipretendi jekk jiena għadt xi ħaġa u x'ħadd ieħor mhux bitux. Nerġgħu nintaqgħu u jgħid l-isma' dik mhux bitnix. U niddiskutuha. Imma serna wisq sensittivi, Woke. Il-problema li aħna Malta għandna gvern li labot tas-soċjalist. U mhux soċjalist xejn dik id-diżastru. U dawn huma kollha skużi. Illum il-wokeizmu huwa s-soċjaliżmu tal-lum. Mhux is-soċjaliżmu li tiftakar fih. Mhux is-soċjaliżmu ta' żmien Mintoff. Illum is-soċjaliżmu tal-lum. Is-soċjaliżmu tal-lum huwa l-woke. Jiġifieri ħanajda fuq dan l-istazzjon. Il-Parlament qabel is-sajf li għadda, iż-żewġ naħat tal-Kamra u n-nies offendewni u x'qegħdin nitkellmu għax tant temnu li dak li qed ngħid jien mhux vera, għax tant din hija liġi maħmuġa, tant temnu li mhix vera, li qaluli u batuni nieħdu f'għajni kemm il-darba. All right? Għax m'hemmnux li dak li qed ngħid jien huwa vera. Imma huwa vera. Li żewġ naħat tal-Kamra, l-Labor u n-Nazzjonalisti, qabel ir-rises tas-sajf tiġġimgħat qabel jew tiġranet qabel, qablu fuq żewġ emendi ta' żewġ liġijiet li jippermettu li tfal minn 18 sena naqsulhom il-consent age għal 16 sena li issa ma tista' tifla tmur għand tabib mingħajr il-konsent tal-ġenituri biex minn tifla ssir boy jew minn boy jissir girl. Sawa mela dawn minn 18 sena f'Malta il-consent age naqas li l-ġenituri ġibnihom irrelevanti. U minn 16 għal 14 li tifel jew tifla tista' tmur għand psikologa, tista' tmur għand tabib, tista' tmur, eċċetera. Ma x'inhu huma dawn? Jiġifieri dawn jista' jkollok ħafna nies li jitkellmu tajjeb fuq dawn l-emendi, empowering ta' tfal. Imma l-empowering ta' tfal ifisser id-dismantling tal-familja, tal-valur ta' x'inhu il-ġenituri. Ma tant m'hemmnux li dawn il-liġijiet veru saħħaw Malta u vvotaw għalihom iż-żewġ naħat tal-Kamra. Dan huwa l-woke. Dan huwa biex jidherħelu. Għalhekk jien llum nitkellem u ngħid jiena indipendenti, imma xi ħaġa trid temmen taqbilx miegħi u jiena nirrispetta l-opinjoni tiegħek jekk ma taqbilx miegħi. U inti rrispetta tiegħi jekk ma imma meta nitilfu dak li nemmnu fih, aħna tlifna kollox. U dan huwa għaliex imbagħad għandna dawn il-ħniżrijiet jinkitbu fuq il-mobile għax biċċajna pajjiż bla direzzjoni morali, bla direzzjoni soċjali, bla valuri, imma jiena f'xeħin ngħid, ma jimpurtanix xemmem, ejja imma charity at home first, ejja jimpurtani minn tiegħi. Veru d-dinja kollha qed jiġrilek, imma ma nużax l-iskuża li għax id-dinja kollha qed jiġrilek. Jiena hawnhekk, iva mela, ma nużax ir-raġuni li d-dinja kollha qed jiġrilek, jiena naċċetta li hawn jiġrijek ukoll. Ela li xtik ikun kont il-Parlament, kont vota kontra. Sabri. Pero Edwin, Asadi għalik. Għala inti għanajdlek. Ismani. Da temi, kif għattilkom l-ewel? Il-backlash ġabeda barra. Għalix, għax meta ġebbet, għax mandek xiktar, fl-axħar tamlek pa! Toħda ma wicċek ta' di.
Dijek se jiġri, jina jiddispjaċili għal daw in-nies Ejwa, li qed jiġu sfruttati, qed jiġu sfruttati, qed ipoġġuhom center stage apposta biex jidru sbieħ il-politikanti. Imma mbagħad meta tiġi il-backlash lura, il-politiku jitlaq lem, ta' tħalli lilhom jaqalgħu ġewwa. And that is the obscenity. Għalija that is the obscenity. Meta jkun hemm suwiċidju jew alla ħares mental health u depressions, il-politiku ma jidħolx hemm dak jitlaq lem. Ekk tiffoka fuq dawn l-affarijiet, u bad bil-forsi jibdew jiffokaw fuq dawn l-affarijiet. Naqdu nifokaw qabel. Aħna fl-edukazzjoni tfal ta' 10 snin, tfal ta' 10 snin. Salf, tfal ta' 10 snin fl-iskejjel nalmu minn mux imbilli inti boj, inti tista tkun girl u girl tista tkun boj. Għalli jkunu dak li għandhom ikunu, meta jikbru. Imma mux ftik l-età tenera. Ftik l-età tenera ta' għalli jom ikunu tfal. Meta jikbru jgħamlu l-għazliet u jinn rispetta kull għazla li jgħamil kull adult. Imma tfal għalli jom tfal. Illum kissirna tfulija, illum kissirna il-ħajja tagħna. Meta tikber kun adult. Nafu xentifikament li l-bniedem isir matur ta' 25 sena, mux qabel. Ġifiri, profinoni tiegħi. Kull mux qabel, li xentifikament ipprovata. Dak kull deċiżjoni ta' 25 sena, mux bil-forsi specialment life-changing decisions bħal daw. Għamilna tfal jistgħu jkunu sindki, meta suppostu ma tfal. Mela tabbihom dik ir-responsabilità u bad ngħidu empowerment. Sabrina, għala inti, fidejk. Diskussjoni interessanti għall-aħħar l-ironija ta' dal-pajjiżi illi tkellimna fuq woke u mhux woke. Imma tisma' ħafna politiċi u ħafna nies illi isemmu lil Singapore bħala x-xempju ta' pajjiż illi għandna insegu. Insertajt illi għandi l-opportunità li naħdem ħafna ma' dawn in-nies. U meta qed nitkellmu fuq politika, meta qed nitkellmu fuq viżjoni, meta qed nitkellmu fuq direzzjoni, inutli li nibqgħu nisfruttaw dal-pajjiż Singapore, imma mbagħad fi ħwejġna f'darna stess mhux qed nagħmlu dawn l-affarijiet. Singapore huwa pajjiż ta' dixxilpina assoluta, jgħidulhom komunisti. Forsi jekk huma vera. Imma forsi għanna nirrikorru rigoruż. Imma hemm sens ta' dixxilpina. U di tara. Malta. Mela, biex jitalbu. U dik l-ironija u dik l-ironija li kollox jott x'edukazzjoni nagħtu lill-ulidna. Imma kollox. Imma għalhekk qed insal meta jkoll il-meetings magħhom daw kull ġimgħa tista' tgħid ngħidilhom dil ħaġa, ngħidilhom qasirrit nemmen li intom ġejtu Malta u intom il-ġurnata qegħdin hemm u aħna qegħdin hawn. Mela x'nistgħu nagħmlu? U jiena qed nipprova nagħmel din il-konnessjoni bejn Malta u Singapore imma hemm xorta tip ta' resistenza għalfej imma mbagħad nibda ngħid li aħna x'ħan nagħmlu biex immorru l qudiem. Mhux tin-natura ta' Imma dini ġifri meta inti mbagħad qed tagħmel ħafna oppressjoni anke b'dak li inti semmejt inti, x'ħan nispiċċaw ġifieri nerġgħu fit-toroq, hekk iridu nagħmlu aħna biex nitalmu possibbli m'għandniex ikollna s-sens komun aħna bħala Maltin illi naraw dak li tajjeb għalina u nibdew niġġieldu għalih. Ġifri hemmhekk inti trid tara l-libertà tal-espressjoni kif tuża fuq is-social media, mhux billi tmur taqbad u tfattar, għax illi tmur tajjar u titkellem ħażin u jinnaf u forsi toħloq konflitt biex toħloq sensazzjonaliżmu. Imma għandna nibdew nużaw daw l-armi pożittivi għalina stess fl-aħħar mill-aħħar u naħseb diki l-linja li rridu naħdu l-qoddim. Ġifieri ejja nkunu iktar bħal Singapore f'kollox. Nagħlqu issa għax istenna għaddej. U mhux sa nsaqsu domanda oħra u mhux ħanażżar dan ngħid iktar għax inkella narġgħu dim għax daqbad. Imma diskussjoni interessanti. biex ħafna. Jista' jaruna kemm iridu jiena naqbel naqbel miegħek u naqbel Medvin, naqbel ma Sabrina jiena jajruni kemm irridu m'għandix problema. Good sign. Aħjar tgħidi li milli ma tgħidilix. Imma
diskussjoni interessanti kienet sewa, binna ma qbilniex, u naħseb li kienet organika tajjeb, il-libertà espressjoni ħallejnija tifjorixxi weħda, u naħseb jina. Jalla ma jaqax fid-dottor. Jalla jkun qed diskussjonijiet bħal dawn fi stazzjoni ikbar. Ma ħana l-ek mija ikun hemm wieħed. Biżejjed. Iġan kunu bdejna. Biżejjed. Nalqgħu. Inselmu. Grazzi.